Ir-rabta bil-business u l-politika dejjem hemm kien. Fit-2013 ġrat ħaġa f'Malta li qatt ma ġrat. Il-Prim Ministru daħal Kastilja u ma sab il-ħadd. Il-problema tal-partiti huwa naħseb id-daqs tagħhom. Kull pajjiż li jilqa' fih l-immigranti jesplojtuhom. Sarti vera perswas li mingħajr klientelizmu minn tiset kampa f'dal proċess politiku. In-nies kienu tabatu vera. Il-gvern kien qiegħed iżid it-taxxi, iżid il-prezzijiet. Għalfejn qatt ma kien ġieħ mill-partit l-orizzont. Bil-defaw najdu kelma l-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kifu x'fatta u fejn Il-Malta Staġġar! Il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba għal-episodju tal-podcast illum fl-studio għandi il-professur Godfrey Pirotta li huwa lettur ġewwa l-Università ta' Malta ta' xjenza politika kif ukoll il-governanza. Il-professur Pirotta ilu parteċipi fil-istorja politika ta' pajjiżna, fil-fatt ħanitħattu dwar l-istorja tal-Parlament Malti, ħanitħattu dwar il-ħelsien, id-differenza bejn il-ħelsien u l-indipendenza, ħanitħattu wkoll dwar stejjer ta' fejn il-protagonisti ma nies bħal Domenku Minto, Florisant, ħanitħattu ħafna dwar l-istorja politika ta' pajjiżna u ovvjament l-analiżi espert tal-professur Pirotta. Qabel ma nkompli nixtieq infakkar li jekk intom issibu valur f'dan ix-xogħol li qed nagħmlu, nħeġġixkom tinaqdu magħna tuna sosten patreon.com/John Mallia biex tkunu membri tal-Patreon tagħna li huwa prattikament illum il-ġurnata huwa essenzla ta' dan il-proġett li dejjem qed isir naqra aktar ambizzjuż kemm fl-avvenimenti li qed nagħmlu kif ukoll fil-medja li se nkunu qed nagħmlu is-sena d-dieħla il-medja li qegħdin niżviluppaw. Għal dastant inħeġġiġkom li tkunu parteċipi u tuna daqatit jekk dejjem tistgħu. Aktar minn hekk inħeġġiġkom li tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizzi tal-azzjendi li jgħinuh lil dal-podcast għax tkunu qed tagħtu sosten il-min jagħti sosten lilna u ovvjament din hija xi ħaġa li jiena inħeġġeġ nappoġġja u nirrakkomanda. Dawn huma Derek Meats 9986-6425, il-ħbib tagħna tal-Hungry Hippie, il-Browns, l-Apex Media, l-Vinja Capricci permezz tal-whisky Lost Distillery, il-ħol għal dak il-whisky qiegħda fid-deskrizzjoni. Grazzi wkoll il-Maple permezz ta' sourdough, it-Teatru Malta li flimkien ma' Teatru Anon u Festivals Malta palissa jipproduċu il-play dik is-siġra f'nofs ta' triq, direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Kutriko, il-Garmin, l-Ikeb stretta ta' bilħa nies ġejja ovvjament ġej is-sajf u Kutriko jiena ħdimt magħhom biex jinstallaw li kemm l-air conditioners tal-istudju kif ukoll fid-dar u ma' nies effiċenti, diligenti, nies ta' kelma u għandhom prodott ferm tajjeb inħeġġiġkom ħafna li jekk qed tfittxu dak ix-xorta ta' servizz tkellmuhom u tkellmuhom minnu fih. Nerġa' ntenni patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ tuna palata biex dan il-proġett mhux biss ikompli ma jkompli joħlom u jwetta u jkabbar l-ambizzjonijiet tiegħu. Dak kollox minn tiegħi tlaqna issa t-taħdida bejni u l-professur Godfrey Pirotta. Mela, għara tlaqna. Meta għajna fl-uffiċu tijak l-ewwel ħaġa, l-iktar ħaġa naħseb li baqat f'moħħi huwa daħsib li għat li jisma' il-pajjiż għandu bżonn jagħmel rendikont ta' fejqiet, jieħu stocktake u jara minn dik l-analiżi fejn jista' jmur. U nixtieq li taħdida tagħna sservi forsi ftit għall-bidu ta' dan l-stocktake li mbagħad nistgħu biżmien niżviluppaw. X'taħseb? Dik li ħaġa importanti ħafna. Kull pajjiż mhux Malta biss għandu bżonn ta' stocktaking. Illum hekk ħarsu madwarna fid-dinja qed naraw pajjiżi
li konna neħdu d-demokrazija fihom for granted. Għandhom problemi kbar, id-demokrazija ma tidher li qiegħda f'diffikultajiet kbar. U allura jasal żmien fil-ħajjiet tal-bnedmin li għamlu stock taking bis-sitwazzjoni kemm tagħhom individwali kultant u anki pajjiż sħiħ li għamel dak stock taking. Li tajt isu li kull demokrazija, il-demokrazija xaġa ħajja u li hemm bżonn li tiġi indukrata. Il-bniedem meta jitwieled ma jitwilix demokratiku, m'għandu ebda kaxxa f'moħħu tgħidlu li twileġu demokrazija, demokrazija tiġi malma. Id-demokrazija tiġi mdaħla skont li jkun hemm l-ambjent għaliha anke fil-familja. Għaliex il-bniedem huwa dejjem ġdid, aħna mmorru jiġu oħrajn imma dawna ma jkollhomx l-esperjenzi tagħna, ma jkollhomx fihom innifishom. It-tfal huma għandhom sens ta' egoizmu għax għandhom tfal jridu. U allura hija s-soċjetà li toħloq l-ambjent li tallimhom il-valuri li bihom id-demokrazija tista' taħdem u taħdem tajjeb. Taħseb li hemm sistema politika li hija iktar kongruenti mal-istat naturali tal-bniedem? Il-bniedem huwa kompless ħafna. Tajjeb. Ma nafx li hawn bniedem li jista' jgħid li huwa 100% konsistenti ħin kollu u li m'għamilx xi żbalji f'ħajtu, ġifieri u hemm min għamilhom għax hekk trid jagħmel dak il-ħin, għax hekk koġbu dak il-ħin. U hemm min għamilhom anke jekk ma kienx l-intenzjoni jagħmilhom l-iżbalji, ġifieri għax inti ħadd ma jaf kollox. U ħadd qatt mhux se jkun jaf kollox. Ġifieri hemm dik is-sitwazzjoni. Il-bniedem bil-fors irid jitrabba jaħseb. Mhux ħafna drabi il-problema ssib tal-bnedem jiġi mrobbi, jaġixxi biss. Imma mingħajr ħsieb. Il-ħsieb irid ikun hemm, il-bniedem irid jitgħallem dawnet josserva u janalizza. Jiena da kont tifel ma nafx jekk kien xwiet fortuna jew fortuna, jiena illum qisha bħala xi kienet pożittiva, li kont immur għand tzijiet jew tzijiet ta' ommi u da f'postijiet differenti ta' Malta. U stajt nosserva, ġifieri tgħidli il-melliħin daw raħlin għalija xatt mill-gżira, imma immur hemm u ninduna ġifieri x'inhuma xi tfisser anke li tkun raħli. Kont ikun antizzja tal-moti il-Furjana, per eżempju, u kont nagħmilha ma' nies li huma jisuna Furjaniżi u tisma' il-rivari tagħhom mal-belt, per eżempju, tisma' l-affarijiet kien familja kont immur nikol għandhom il-ħadd il-belt li kellhom sfal. Niftakar nidieħel ġo din id-dar jiena, mhux dar, ma kienx dar, qatt ma kont rajt bħala tidħol ġo bitħa u ssib li għandek dan nies kollha jqogħdu f'da f'dil-karrejja u inti qatt ma dejjem inti b'dawna titumbat dawn l-affarijiet tħares lihom xi ġifieri għal dawn in-nies li jgħixu hekk fuq xulxin. Li qed tgħid huwa li l-aħjar xorta jew waħda mill-aqwa modi li bniedem jista' jgħix huwa li josserva u mbagħad dik l-osservazzjoni jsarrafa fi ħsieb. Tisarrafa wkoll biex jifhem anki sarrafa fazzjoni jista' jkunu, jekk inti ma tifhimx is-soċjetà x'inhi u allura x'jistgħu jkunu t-tajjeb u d-diffikultajiet tagħha, qatt ma tista' tagħmel azzjoni. Ħafna nies jibżgħu f'Malta naħseb jisimgħu l-isem ta' Karl Marx. Ma Karl Marx kien qal il-philosophers interpretaw id-dinja imma l-bżonn huwa li inti tbiddilha. Ġifieri jekk inti interpretajt id-dinja kif inhi, issa x'tibdil għandek tagħmel fid-dinja biex ġib aħjar suppost. U mbagħad għandek imbagħad is-suġġettività tal-immetrika se tuża biex inti tasal għar-riżultat ta' aħjar. X'li huwa aħjar għalija forsi mhux aħjar. Inti temmen li anzi li hemm dak li huwa oġġettivament soċjetà aħjar? Diffikultà dik hija waħda iktar mistoqsijiet diffiċli. Għaliex? Għax l-esperjenzi tal-ħajja jagħtu ċertu peace fuq il-bniedem. Ġifieri hemm element ta'
oġġettività li jista' jinkiseb. Tajjeb, u da per eżempju, inti jekk inti taf xi tbatija, tifhem ħadd xi tbatija liha. Mela inti tittevita li inti tbati, għaw id-dbatijiet għalik, inti taf ukoll li se tagħmel affarijiet biex tnaqqas id-dbatijiet ħadd ieħor. Din hija xi ħaġa oġġettiva fl-opinjoni tiegħi, mhix xi ħaġa. Imma fil-fatt mhux dejjem tistagħmilha mingħajr inti ma jkollok b'xi mod jew ieħor interazzjoni ma' dik il-persuna li inti tittejn. Għax hekk inti taħseb li għax taf xi tbatija taf xi tep għal ieħor bl-amment, hemmhekk se tiżbalja wkoll. Inti tkun taf dwaru u dwar il-persuna li u dik l-esperienza dik l-oġġettività jiena waħda l-affarijiet li. Ġifieri soċjetà binqas sofferenza għalik hija soċjetà oġġettivament aħjar. Ejja żgur. Naqblu. Hemm indikaturi biex jiena fil-ħsieb tiegħi semmek wasalt. Hemm indikaturi oħrajn għalik li jagħmlu soċjetà oġġettivament aħjar. Pereżempju għalija soċjetà fejn il-kelma u l-espressjoni hija ħielsa hija aħjar. Però għal ħafna nies mhijiex. Allura ma nistax nasal konklużjoni li hija oġġettivament aħjar. Le, jiena nemmen li jekk m'hemmx libertà tal-espressjoni, il-bniedem mhux jgħix liberu. U min qed iżommu milli jkollu libertà tal-espressjoni huwa xi ħadd li qiegħed jittiranizza fuq. Issa, niftakar fi programm li stidnuni biex jilabuni biex nagħlek il-verità, stidnuni fuqu. Għax kienet il-kwistjoni jekk l-isqof għandu x'dritt jitkellem jole fuq affarijiet li jolqtu s-soċjetà. U dawna ħasbu li jiena se ngħid jew għaddit li minn moħħi li l-isqof m'għandux id-dritt. U stidnuni hemmhekk għax anke li l-mejl batuli kienet għaluli fuq xi nista' nitkellem. Jiġifieri, qatt ma ġrat li di fajti. Dawk il-parametri. Fuq dis tista' titkellem. Anyway, u għat dawn ngħidu xi sound bites wara biex jużawhom kontra Godfrey Perotta insomma. Għattifem, u ovvjament jiena mort hemmhekk u għat li kelli ngħid imma fost l-affarijiet meta għandu li raċisqof id-dritt li jitkellem l-affarijiet. U jiena sa fejna fien kemm il-ħajjin għax dejjem kellu dritt jitkellem. L-ar ħaġa niftakar żminijiet fej wara jitkellem Arċisqof, ħadd iktar ma se jitkellem. Dik kienet l-arbiċċalija jiena mhux illum l-arġa jitkellem, imma l-qomuk fattilgħu illum jitkellem Arċisqof imma jistenna bis-social media li jitkellem kulħadd fuq l-Arċisqof minn favur minn kontra. Irid jifhem Arċisqof li m'għadux fis-sitwazzjoni li kien qabel. Illum il-bniedem jemmel li għandu dritt li anki mal-ogħla awtoritajiet jesprimi l-ħsieb tiegħu għax għos li għandu dritt għal din il-libertà li għamela. Issa, fejn jiena neħel ma' n-nies. Jiena ma nemmix li n-nies għandhom dritt biex jitkellmu jesprimu tagħhom iweġġaw lil ħaddieħor. U għawek fej jisu beda divergenzi bejni u bejnek. Eżattament. Fis-sens. Xieġifieri għax li inti tweġġa hija komputazzjoni li qed tagħmel inti. Sewa, jekk jiena ngħidlek isma' inti għandek dan il-ħsieb fuq XYZ, jiena Amerik u ngħidlek le, ħsieb tiegħi huwa mod ieħor. Inti taf tiġi office u taf tweġġa. Le, ma tiġi office back. Pereżempju fuq l-abort nara ħafna nies li huma pereżempju verament emotivi fir-rispons tagħhom. Imma l-emozzjoni hija parti mill-bniedem, però meta ngħid jiena li toffendi u tweġġa, pereżempju, li xi ħadd issemmilu pereżempju affarijiet li huma difetti fisiċi pereżempju. Okay? Biex twaqqgħu biex tirridikolah. Inti ma qbajtx issa terbaħ l-argument u tqiegħed quddiem inti l-darbdiet meta tirridikolah iġibu tomiljah, tintimidah. Inti ma meta qed tagħmel dak l-aġir, inti ma dekx qed tħalli l-ieħor kollu għax qed tintimida, qed tibgħat titteranizza.
Di xaġa li qatt ma kontemplajt fil-fatt. Alright, jiena diġi f'ħafna biex ta' sitwazzjonijiet fejn dak li jkun u nerġa' nirreferi għall-idea tal-abort biex ta' li l-kritika tiegħi ta' kif issawret il-liġi tal-abort tħaddit dwarha u il-mobile għamel weekend id-doq ta' nies irrabjati għax issa jien kun ma kontet nikkritika il-mod kif ġiet infassla l-leġiżlazzjoni. Aqas ħadd ġifieri pożizzjoni morali fuq l-abort left jew right. Imma n-nies huwa diskors jew argument li infjammanti. Qed nifhem xettajt fej pereżempju jiena hawnhekk niġi pulit ħafna ħabba mnieħri pereżempju għax għandi mnieħri kbir. Naf li m'għandu tħeġġ. Jiena bħalissa wednejja muttin bil-headphone. Għanna headphone għal. Però sa ovvjament jiena adultu forsi bizmin tal-lim din uħoda biċċajt. Pero nifhem xettajt li inti flok tattakka l-messaġġ, tattakka l-messaġġier u tattakka b'mod li huwa qed jipprova jkisser il-psike biex hu ma jkomplix dak l-argument u jiġi intimidat. Hija konsiderazzjoni interessanti. Jien dejjem naħseb li dak li għandu jiġi diskuss huwa l-idea u mhux il-bniedem. Eżatt. Jiena għandi ħafna kitbiet u hekk jagħti qod jistudja l-kitbiet tiegħi fis-nisib li jiena pereżempju ħafna drabi ġiri qas irreferejt bil-sem tal-persuna. Jekk ninti kritika għal-Prim Ministru, għanajġ fejn Akadami u Gonzi u Għabela, jinnajt il-Prim Ministru. Għaxek qed nagħmel daqsxejn ta' inqas personalizzata l-biċċa. Biex in-nies isommu fuq l-argument, fuq l-ixxu li rrid inqajjem jiena. Qed tifhem mhux għax inkella fl-opinjoni tiegħi in-nies milgħu jiddividu mhux jaqraw u jagħtu kaxxetna, jiddividu ruhom skont ma jaħsbu fuq l-ibna ħaqjatijin u għal xieħt najt lek. U flok qed niddiskutu, mbagħad tiddevolvi fit-tribalizmu partiġanizmu u affarijiet li ħanitħattu dwarhom żgur għax naf li mill-kitbiet tiegħek li qrajt mill-intervisti li rajt mill-taħdiet tagħna u affarijiet li jinteressawk immensament. Mela, ħanibda speċjal dan ir-rendi kont. Bistampa li forsi nistgħu ninkwadrawha bi ftit ta' statistika reċenti. Mela, reċentament saru għat ta' surveys f'sekwenza li urew kollha kemm huma u jista' jkun forsi l-Kanarin fil-minjera imma tajjeb jista' jkun iva jista' jkun le. Li inti iktar ma jkollok edukazzjoni formali inqas għandek ċans li tivvota. U dawk in-numri huma l-ikbar cohorts. Hija forsi l-iktar demografika ċara li iktar inqas ma jkollok iktar ħadd ivvota, jekk inti wasalt sa primarja żgur ħadd ivvota, sekondarja ftit inqas kif taqbes it-terzarja inti speċ ta' kważi abandonship qegħdin. Għalfejn taħseb li qed tiġri l-ħaġa? L-ewwel qed għaliex naħsbu li dawk in-nies bl-istess edukazzjoni formali qabel kienu jivvotaw beħġarhom. Marfu n-naħa l-oħra l-ewwel. Għax din bidu li bditek, imma storikament Malta anke n-nies bl-ogħla edukazzjoni kienu jaraw li jivvotaw. Ġej minħabba s-sistema li il-partiti jiddominaw is-sistema politika. Jiena snin ilu kieku kellek tara intervista li kontajt lil kulħadd, jiena kontatt fiha di qed ngħid 95 fil-1995. Kontatt f'din l-intervista li nistenna li l-vot jonqos. Fl-elezzjoni li ġiet wara, il-vot tela. U allura jiena u billi nagħmilha mal-istudenti u kollha jgħidu ma interesshomx kienet jiġifieri bda. Tħalt fil-lecture u ma tom ismattilhom spjegaw li għaliex. Intom iż-żgħażagħ li tgħidu hekk spjegaw li għaliex. Allura nbismu għallu lex ma jaqbillek ma tivvutax. Mela, qabel in-nies kienu tħossuhom dipendenti għal xi raġuni issa jew oħra, iktar naħseb minħabba li l-pożizzjoni tal-impjiegi kienet differenti ħafna milli hija llum, li jibżaw li jekk ma tivvutax, inti m'intix iktar numru fis-soċjetà. U ma tistax tmur tħabbat il-bibien biex issib dik l-għajnuna li inti tqis li għandek bżonn, jew l-pjaċir li għandek bżonn. Allura n-nies imorru jivvotaw. Illum jista' jkun li dawk li għandhom edukazzjoni formali, il-pożizzjoni tagħhom iħossu aktar sikura. U li m'għandhom bżonn
li ġu din is-sitwazzjoni. U allura huma liberi li ħossli li ma jmurx jivvutaw. Ikun interessanti. Issa dan huwa ħsieb tiegħi, mhux qed ngħidlek li huwa ma naħseb wieħed li ta' min jinvestigah. Ma nafx x'inhi l-istatistika. Għax ovvjament l-att ta' nies mod il-volum ta' daw in-nies li laħqu edukazzjoni formali terzjarja u iktar, dak dejjem qed jiżdied għax dejjem dak il-pool dejjem speċjali qed nitimgħu dejjem iktar nies fih. Ikun interessanti ma nafx jekk nistgħux nagħmlu xi riċerka naqra iktar lura mhux qed ngħidlek issa ma forsi neħdu nota tagħha anke speċjali dan il-podcast huwa proġett fit-tul. Ta' jekk hemmx xi tip ta' stħarriġ li jistudja in-nies il-korrelazzjoni bej edukazzjoni formali u il-parteċipazzjoni fil-proċess elettorali imma fil-90s kif qed jgħid il-profs. U tara tistax tiġbed xi xorta ta' korrelazzjoni. Jiena personalment irbatta ma' isu tiswir ta' self-esteem li huwa simili ħafna l dak li qed tgħid int. Naħseb li tul il-proċess ta' istruzzjoni formali inti tkun għaddej minn ħafna eżamijiet, ħafna tests u isa kull darba li inti jirnexxielek tgħaddi t-test li jmiss tħossok dejjem naqra iktar tajjeb fuq hekk innifsek. U hekk issib impjiegi tajjeb li huwa waqs ma jsibu impjiegi tajbin ħafna llum u li allura jaqalaw inkam tajjeb ħafna wkoll. Dawk iħossu li ħafna drabi jużaw anki mezzi privati. Per eżempju fis-saħħa. Sewwa jgħidu l-insurances, jgħidu affarijiet. U għat li l-oħrajn iktar l-isfel m'għandhomx dik l-opportunità u allura huma iktar dipendenti li jħabtu l-bibien. Però x'tagħmel minnanti dan il-fenomenu preżenti? Speċa dan huwa fenomenu li tajjeb, ħażin, li fil-short term ħajkun ħażin, in the long term ħajkun tajjeb li tnissel differenza ta' kultura, x'tagħmel bih? X'tagħmel bih? Jiena preferibilment li jkollok demokrazija b'saħħitha. U l-nies jesprimu l-opinjoni tagħhom. Però jiena wkoll tinstema kontradittorja di forsi, imma jiena ma nemmix li n-numri għamlu d-demokrazija, fis-sens li għax iġġib il-maġġoranza f'pajjiż hemm demokrazija. Tajjeb. Ġifieri jista' jkun li nies ukoll ma jivvutawx bħala protesta. Jien għamilta. Jien ħassejt li fid-distret tiegħi darba kien hemm nies li jiena ma ridhomx fuqi. Allura la mawx nies li jiena nħoss li rridhom fuqi għax ma nemminx fil-kapaċità tagħhom forsi jaqqas anki fl-integrità tagħhom, jiena mhux ħammur ntihom. U r-riżultat huwa li jien wara ġejt avviċinat għax ma votajtx. Dakar li l-partiti jirċivu l-listi. Rridu jkunu jafu għaliex jiena ma votajtx. U dint l-idea li jiena ngħid. Isma' m'għandix fiduċja daw il-kandidati jaraw stramba. Ma fir-realtà dik hija waħda raġunijiet li hija fil-sistema tagħna li hija bbażata wkoll fuq il-kandidati li jkun hemm. U jekk inti tara kif inbniet is-sistema Maltija politika, u hija importanti li wieħed jifhimha li kif inbniet tajjeb, li il-kandidati għandhom problemi minħabba li biex jitilgħu jintrabtu ma' nies li mhux dejjem jagħmlu l-hom ġieħ u jgħinuhom u fil-fatt jgħinu il-proċess politiku. Jiena ħafna nies jaħsbu li se noħroġ għall-politika. U darba ġie wieħed fuq ma nafx minnu jien qalli jekk toħroġ naħdimlek jien. U jiena taħmaratlu għatlu importanti saqsik għattu xatt li taħdim li jew taħdimni. Għaliex daw in-nies jiena nemmen li jaħdmuk. Għax la darba inti tiddependi fuqhom, inti mbagħad hemmhekk tiġi wkoll kontrolla xi ftit jowis minnhom biex daw jużawk biex huma jaraw kif jivvantaġġew lilhom innifishom. U allura
Rigward il-fat li ma votajċ, jinġiri għamilta wkoll u naqla ħafna kritika dwarha meta ngħidha din il-ħaġa. Ġellek biex ta' fl-aħħar mill-aħħar imma billi ma votajċ xorta. Dak il-perikli ju. Però jiena naħseb li hemm statement li jmur lil minn numru li huwa li jisma' hekk hawn bżonn tibdil ta' kultura, tibdil ħafna iktar fundamentali minn sempliċement naġel bej A u B. Ġieli konsidrajt li tivvota it-tielet partit anka bħala protest vote. U dak nara l-fejn ma għamiltiex. Le, kemm għamiltiex għax ma kienx hemm kandidat fil-fatt. Sewa. Ir-realtà hija li aħna ħafna jisejpaw jiġu biex jiddependu li forsi jkollna t-tielet partit. Is-sistema politika Maltija, il-pubbliku hemm barra, għandu psikoloġija. U jekk il-psikoloġija min jitkellem ma jifimiex għaliex it-tielet partit donnu qatt ma jistieħru. Anki meta l-affarijiet jidhru li għandu ikollu il-kapaċità li jitfaċċa dal-tielet partit. U da, per eżempju, inti għandek il-partit tal-oppożizzjoni għadda minn kriżi kbira, tajjeb, imma it-tielet partit ma milx inroads fiha di. Tajjeb, inti kont tistenna li dak it-tielet partit jagħmel inroads fiha di. Jekk tħares l-Ingilterra, meta kien ikun hemm kriżi fil-partit li qed jiggverna, it-tielet partit dejjem jiggwadanja. Mhux hekk. Imma f'Malta ma tiġrix. Għalfejn ma tiġrix? Għaliex in-nies jibżaw mill-instabilità ekonomika u politika. Huma jibżaw li inti ikollok gvernijiet li ma jistgħux ikollhom pjan. U purament għalhekk taħseb F'Malta in-nies jiena nuża karozzi tal-linja sewwa, ma nsuqx. U nagħmilha man-nies. U n-nies ħabba li ġili għawna fuq kwaħt ikun jgħiddi l-opinjoni tiegħu x'jaħseb. Jiena nħu gost għax nisma' n-nies x'għandhom xi jgħidu. U ħafna jgħidu ili di. U darba milt f'elezzjoni nisma' radju tal-alternattiva, ta' kellhom ir-radju, nisma' l-elezzjoni fuqhom biss. Kulħadd tiċempillhom, imma intom jekk tirbħu siġġu, x'ħat għamlu? Ħażommu ma' din-naħa, ħażommu dik in-naħa, u provaw jagħtuhom il-filosofija tagħhom li aħna neħduha issue by issue. Aħna mhux da, ma n-nies jgħidu, imma jekk tivvotaw kontra l-gvern u l-gvern jgħu jidda neġgħu l-elezzjoni oħra. X'fidaw għamlu 4 ijiem sħaħ in-nies. Għaliex deret dawk it-telefoni kienu judru xewqa. Li jkun hemm forsi partit ieħor, imma l-biża' ta' xi jagħmel dat tielet partit biex iżomm l-istabilità ma perswadihomx. Eżax tipperswadihom. Però hemm xi ftit affarijiet li nixtieq inżewweġ ma' dali għattajt. Naħseb li hemm ftit minn dal-argument tal-instabilità li huwa fil-fatt fizzjoni għax inti meta tara mill-uħud mid-demokraziji li jaħdmu l-aħjar fid-dinja innaf ta' Danimarka, ta' Norveġja, Iceland, Australia, New Zealand, daw kollha miżerjament għandhom 5 partiti fil-Parlament. Jiġifieri u jiggvernaw tajjeb, jaslu għal policies tajbin, jaslu għal ekonomija tajba, jaslu għal kuntratt soċjali li jidher ukoll li huwa b'saħħtu. Jiġifieri naħseb li wkoll iż-żewġ partiti kellhom naqra din mhux naqra, ħafna dal-inċentiv li din il-fizzjoni ta' isma' it-tielet partit jiġifieri żgur instabilità. Iż-żewġ partiti għandhom dak l-interess, ġifieri issa jiena qed nitkellem fuq il-pubbliku. Tajjeb żewġ partiti. Ma l-pubbliku minn ximkien dik il-persważjoni tiġi. Tiġi mill-fatt li wieħed rid jifhem il-background ekonomiku Malti. Il-Maltin għandhom background ta' fuq wara ta' moħħhom ta' biża' ekonomiku. Għalmenu kellhom. Kellhom. U dak il-biża' ta' inti x'jista' l-ekonomija dejjem ġi salvat mill-gvernijiet. Tajjeb, jiena l-studenti kont ngħidilhom li meta ikun hemm kriżi internazzjonali bda tfaċċa
il-qat f'Malta, qabel il-gvernijiet kienu joħorġu għonnadhom l-isponza u jimmoppjaw l-unemployment, jahduħ korporazzjonijiet fil-public service. Imma jaraw kif jagħmlu biex dak l-employment baxem. Iħarsu lejn l-istat. Iħarsu lejn l-istat għal ħafna xorti. Mela, u l-istat kien dak li itihom din għas-sigurezza. Jekk inti se jkollok issa sistema f'moħħ daw in-nies li mises tkun stabbli, allura ma jistax kunu ċerti l-gvernijiet jekk ikun hemm kriżi li tolqot mod internazzjonali anke l-pajjiż li se jsibu din il-kolonna ma xiex jistrieħu. U allura in-nies hemm barra il-partit minnaħa tagħhom, ħafna tagħhom li jżommu tliet partit barra. Mawra Salħanu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, dil-biża tal-instabilità ekonomika nifhimha partikolarment meta storikament konna daqshekk viċin epoka fejn il-Malti kellu vera ftit. Però isu l-ewwel net din ix-xewqa tal-alternattiva kienet 30 sena ilu li naħseb li biżmien il-ħsieb kollettiv evolva. U naħseb li fil-memorja kollettiva maċem daqshekk dik il-memorja ta' Malta fuq l-adba tal-aks, Malta li qiegħda fuq xifer tal-falliment. Mhux Malta però fuq l-adba tal-aks. Imma xorta waħda meta tara is-sem tal-istat fil-ħajja Maltija huwa kbir. U jiena kont kontra li nagħmlu il-50+1. Għal ħafna nies li tidher xokkanti għax m'għandux jiggverna minn għandu 50+1. Imma jiena kont dak iż-żmien. Tista' il-bibien biex il-gvernijiet isir qishom żewġ supermarkets li min joffri l-aħjar prezz, l-irħas prezz u n-nies jibhom lew, ġifieri u jagħmilhom l-offerti u jinnaf l-lotteriji u jagħmilhom l-offerti kif jagħmlu fil-kompetizzjoni. U allura se żżid iktar il-perikli tal-korruzzjoni f'Malta. Fil-fatt Sandro Ketkuti famużament kien qal li żewġ partiti huma isom żewġ tekwienet kbar. Ħanaslu għalija di vera interessanti speċa kif jaħdem il-proċess elettorali xi ħaġa li ħanitkellmu dwarha żgur. L-importanti li tkun taf għaliex importanti li tajda dik hija li f'kull pajjiż mhux Malta biss, għax aħna kultant nagħlqu f'Malta u naħsbu qed nitkellmu fuq xi ħaġa totalment mill-komplement tad-dinja. Is-sistema politika u elettorali tinfluwenza il-kwalità tal-politika fil-pajjiż. Amen, amen, bil-fors. Issa, imżewġ ma dan il-fenomenu wkoll ta' żgħażagħ li mhux qed jivvutaw, li x'kien voter turnout fl-istorja tal-pajjiż mis-66. Mis-66. Sabadnu bil-mejjet u dak l-affarijiet dak iż-żmien. Issa illum il-ġurnata naħseb id-dnubiet il-mejta u ma' affarijiet oħra speċa li qed jiddiswadu. Eżatt. Għadha ħafna nies beżaw milli jmorru jivvutaw għax inkella ma jeħdux is-sakramenti, dak kienet raġuni oħra. Ma bħalissa naħseb hija hemm raġunijiet varji għalfejn in-nies mhux qed jivvutaw fejn ħassru l-vot. Fil-fatt anke t-tielet partit irdoppja fil-appoġġ tiegħu. Jiena naħseb li t-tielet partit għandhom din il-problema li tant ilhom fix-xena politika jitilfu li jisu n-nies daħlu f'moħħhom li dawn tellifin u mhux se jinvestu fihom. Naħseb għandhom issue ta' branding biex nitħaddes biex f'termini ta' marketing. Fimni. Qed inħoss nistrampja fuq da s-siġru. Jekk il-kollox ma' il-branding huwa importanti f'kollox. Issa s-sitwazzjoni jiena naħseb u kienet kritika tiegħi. L-għanet t-sorprendu ruħkom, jek tajdu li jena indirettament u s-spiega l għaliex, kelli jisu sem fit-twaqqif ta' t-telet partit.
ma qalulix li se jwafqu t-tielet partit. Imma fil-1987 konna minna numru ta' nies għamilna avviż kbir fit-Times ta' Malta fejn għadna li rridu politika ġdida. Sena kien di? 1987. 1987. Qabel l-elezzjoni u wara? Wara l-elezzjoni. U għadna minna din, ġifiri, dina faċċata sħiħa li kienet daw l-ismijiet kollha hekk fuqha. U kienet inkludi nisbal Xavier Balzan, u oħrajn Tony Abela. Peppi wkoll kien inkluż fil-lista. Naħseb kien ikun id-dar għandi ġifieri għax biex jkun kon żammejthom daw l-affarijiet li għaddejt minnhom f'ħajti. U da xejdulu. U mbagħad qomt xi ġimgħa wara u sibt li twaqqaf dal-partit ġifieri. L-Alternattiva Demokratika. U xifti għadeb bil-nis jinkont nafon kelli daċen dem close relationship maħħom. Anki kienu talbun biex noħroċ għal-elezzjoni tal-Konsilli Lokali. Xittu tfissru bija politika aħjar? Differenti żgur mi kien hemm l-ewwel nett għaliex inti ma tix ikollok politika fejn itħalli il-vjolenza taż-żewġ naħat tiddomina l-politika. Il-violenza ma kienx minn naħa waħda, kien minn żewġ naħat. Tajjeb, ġifieri, u allura inti ma jistax ikollok pajjiż li jasal f'dal istat ħabba riżultat ta' elezzjoni. Okay? Ġifieri, il-konsegwenza tal-elezzjoni tal-87 kienet violenza? Tal-81 kienet violenza. Il-konsegwenza kienet violenza wara l-81. ħaġa li għatta darba u ħanġa ngħidha llum issa l-tieni darba ġifieri dik ma tantx sema għax kienet ristretta fil-Parlament meta ġie llonċat il-ktieb tiegħi Malta's Parliament an Official History. Dana meta ġie llonċjat jien kontatt xi ħaġa u kontatt għaliex kien hemm minn dejjaqni jitkellem fil-launching ta' ktieb jitkellmu dwar il-kriżi tal-81 u s-sem tagħhom. U jiena żvelaj dikinhar li jiena kont ktibt lill-leaders ta' żewġ partiti fej offrejt li nkun medjatur fiha. Imma meta kont għamil dik l-offerta, kont xi ħaġa jiena ma nafx hekk dawk li nkidbu isibhom mija jiktib ismi magħhom fil-gazzetta kienu x'qed jaħsbu fuq għall-istess livell. Jiena kontatt li jirbaħ min jirbaħ l-87 jekk qabel l-87 ma jsirx qbil fuq tibdil fl-istituzzjonijiet Maltin u kif nagħmlu l-politika, dika ma tfisser xejn. Ġifieri għalija tagħmilx bil-50+1 u tagħmilx hekk, id-difetti tas-sistema hemm ħajbqgħu u hemm baqgħu. Tajjeb, u hemm baqgħu. U jiena s-suġġiment tiegħi kien li nitkellmu dwar riformi tal-istituzzjonijiet, inkluż il-pulizija, u wara l-elezzjoni 87, infatti, l-ewwel ħalkom, Dr. Kamil Sulbunici wieġibni kien qalli li mintof ma jaqbilx li jiena nidħal fiha. Dr. Fakrami ma wieġibni xejn. Sewwa, u hemmhekk waqaf is-sem tiegħi ovvjament. Prattiku. Kif jorbot mal-vjolenza politika? Ejja, għax jiena l-għanet ma nemminx li dawn l-vjolenza qed issir għal raġunijiet ideoloġiċi. Issir għax dawn kienu in-nies tal-partiti finalment jieħdu pożizzjoni wara l-elezzjoni. Ma għandhom sem. Di is-tieni darba li qed issemmija daw in-nies li jkunu qrib il-partiti li idur mal-Ministru jgħidu l naqqa xufier jiftħu l naqqa l-bib imorru aħlu l-erba' posters bit-tama li meta mbagħad ikollu xi xorta ta' seta' politika ikun jista' jaġevolhom u jiffaċilitalhom. U kultant imorru għal rashom daw in-nies. Imorru għal rashom xiġifieri. Jużaw il-pożizzjoni tagħhom mal-Ministru biex jiggwadanjaw. Biex mbagħad pereżempju jiftu impriża tagħhom. Biex jiggwadanjaw. Isom jurtaw ħafna fis-sens qed niddeduċi jekk għax it-tieni darba li semmejthom. Le, turtak għax inti taf, jekk inti
temmen, anke jekk temmen ikun il-partit li żommija u inti, u tkun ġenwenti tara l-partit ikun tajjeb, inti naf dawk jagħmlu qed jirrovinaw il-partit tiegħek. Allora għandhom jurtaw il-mi kun verament irid li l-partit tiegħu jkun partit tajjeb. Il-problema tal-partiti tradizzjonali huwa naħseb id-daqs tagħhom, waħda minnhom insomma, bagħad il-problema tad-dejn ma dik problema oħra, ma f'dan il-każ biex ta' soċjali li huma tant ikunu mdaqsin, tant ikun hemm nies involuti li inti vera diffiċli tiżomm rendi kont ta' lim kandidat qed jippatteġġa mal-lim klikka nies biex eventwalment dak qiegħdu chief of staff, dak qiegħdu communications, dak qiegħdu dak ħajfaċilita l-tenders, eccetera, eccetera. Hemm din il-problema. Ma il-problema tanta il-għem, minn bdiet is-sistema politika fl-1921, li bdiet timmanifesta ruħha mhux il-bira. Fuq biex nara il-parti tat-tielet partit u l-parti tal-lowest voter turnout, inti temmen li biex li it-tielet partit iġib instabilta li dik hija stqarrija fatwali, għax jiena meta nħares lej demokrazija oħrajn, nara li hemm anke gvernijiet li b'suċċess jigvernaw anke b'minoranza. Hemm it-tnej. Skont min ikun it-tielet partit. U din hija l-problema. Speċjalment fid-dinja tisir populista. Il-biża' tiegħi huwa li pereżempju it-tielet partit ikun partit razzista. Li tagħmel argument fuq l-immigrazzjoni huwa mod. Li tagħmel argument fuq razza huwa mod ieħor. Mela l-ewwel nett għax inti jekk qed tgħid li aħna ma nifilħux l-immigrazzjoni iktar. Ma naħsibx li tkun qed tgħid xi ħaġa spettakolari, fis-sens li vera l-gżira tagħna hija meqjusa jekk isfittxuha fuq jinnaf affarijiet tad-demografija fost l-iktar densely populated bħala pajjiżi. Sewwa, allura għandek argument. Min mindu ġew l-Ingliżi f'Malta fl-1800 sakemm qisu sal-bita snin 70. Il-politika tal-gvernijiet Maltin u Ingliżi u Maltin wara, kienet kif se naqsu l-popolazzjoni. U l-pjanijiet kbar li għamlu l-Ingliżi fej se jipprovaw joħolqu kolonji Maltin ma kienu jifqu qatt. Xi mardu jifirxu d-diaspora? Meżgur mela rridu jaraw jistudjaw jistgħu jagħmlu kolonja Maltija l-Brażil, jistudjaw jekk hemmx fil-Karibej, jistgħu jagħmlu da. L-Ingliżi ħaġa waħda kien ikollhom li basta jirranġaw mal-Knisja li jmur qassis Malti magħhom, xejn ma jkollhomx il-qassis Malti ma jmorrux. Imma ġifieri anki meta l-Palestina illum iżewqat fidej l-Ingliżi, il-beħsibijiet kien tal-Lieutenant Governor li kien hawn Malta, Sir Hellu kienet jistabbilixxu kolonja l-Palestina. Ġifieri u għal min jiftakar il-ħamsinijiet u l-60 il-gazzetta tal-Berqa kienet ikollha regolarment feature dwar il-Maltin tal-Eġittu, il-Maltin ta' Tripli kien iġib l-aħbarijiet tal-Maltin ta' daw il-postijiet. Għax l-idea kienet li l-Maltin kif se nferxuhom u l-gvernijiet Maltin li ma kellhomx ir-riżorsi biex jagħmlu l-ekonomija ta' Malta. Il-Departiment tal-Immigrazzjoni kienet fost l-iktar attivi. U aħna konna l-iskola, u hemm minnu l-età tiegħi jekk ipoġġi bil-qeda jiftakar, kien ikollna anki stejjer dwar il-vjaġġ lejn l-Awstralja. Biex jippreparana ta' x'se naraw, ġifieri m'għandux għax ibeżżana da m'għandux fjata għalmu l-Awstralja, kien ikollna dwar iż-żraben tal-borra fil-Kanada, per eżempju. Ġifieri kienet l-idea kienet emigra. U jekk tiltaqa' ma' nies anzjani dak iż-żmien, u jekk tgħidlu qed nistudjak hawnhekk għal xejn, jekk titavvanza qbad il-bagalja u itlaq. U għal żmien kienet verità naħseb. Kulli kienet saret verità. Għaliex il-Maltin ta' Malta
kienu jiddependu ħafna fuq il-familjari tagħhom barra minn Malta biex bagħtulhom il-flus. Tajjeb, jiena waħda mill-affarijiet li għamilt fajti kont postman. Tajjeb, u kull ġimgħa n-nies kienu jistennewni fuq il-bib jafu meta ġejja l-posta mill-Awstralja, jafu meta jmissetħu l-posta mill-Amerika, biex intihom dil-ittra li fiha se jkun fiha l-flus mingħand it-tfal tagħhom li marru l-Awstralja għax huma ma kienx kollhom biex jgħixu biżejjed. Jiġifieri Illum inbidlet, però llum ħafna nies qed jiġu ħafna migranti qed jiġu Malta biex propju biex jibgħatu il-flus huma. Dak li konna jagħmlu l-Maltin qed jagħmluh l-immigranti issa. Kif tirrigwarda din il-bidla l-ewwel net xtaqt nissottolinja li Malta hija l-iktar pajjiż densely populated ġewwa l-Unjoni Ewropea minn fejn x'in ir-riżorsa, ir-referenza, sibili waħda. Nuħdu għadrawa di li meta speċa nisqu xi ħaġa ngħidu minn fejn ġejja tgħidlix Wikipedia. Qalbi tisplodi. Illum il-ġurnata speċa x'tagħmel minnha il-fatt li dinamika nbidlet kompletament, ġifieri jiġu ħafna nies minn pajjiżi ħafna iktar li għandhom ħafna inqas riżorsi u flus minnha biex jagħmlu l-flus biex ikun jistgħu jibgħatuhom partikolarment il-ġenituri tagħhom, il-qrabat tagħhom, forsi jkollhom it-tfal. Però biex aħna ġenerajna dak il-kejk li minnu qed jiekol kulħadd inkluż daw l-uħud li tiġu hawn. Kellna nkabru l-popolazzjoni b'mod rapidu ħafna, kważi mhux kważi bi-strateġija nagħmluha. Inti jiena għadlek tisir rendi kont fil-bidu bdejna biha. Jiena għedlek ta' kollox isir rendi kont. Ġifieri tisir studju ta' serju għaliex ġifieri rridu ikonna bżonn. Ħabba li l-popolazzjoni tagħna hija aging population qed tikber. Ħabba li n-nies tagħna mhux jagħmlu ċerta xogħlijiet, veru, jew mhux veru. Ħabba l-esploitazzjoni tal-ħaddiema barranin. Tajjeb. Allura il-Maltin m'hemmx posta li imma dawna tista' titfaħħhom, imma titsostanzjahom. Għaliex ħafna nies jużaw waħda jew l-oħra jew dik, imma limi l-iktar waħda li titla' fuq u hija importanti. Kollha se ssib li għandhom element, qatt ma jkun hemm raġuni waħda, imma fl-aħħar tal-ġurnata inti tkun iktar fiċ-ċert biex tagħmel il-politika tiegħek ta' x'inhi il-problema. Issa, ovvjament, il-Maltin ma jidirx li qegħdin qiegħda. Sewwa, mela jekk qed jaħdmu il-Maltin, imma għandna areas kbar fejn ma jgħidu ma jsibux Maltin. X'in ir-raġuni? Il-pagi? Kull pajjiż li jilqa' fih l-immigranti jesplojthom. Jiena kont student l-Ingilterra u ma kellix flus. Tajjeb, l-Università kellha bagħtet littra fejn qalt li we do not know how you're going to survive the coming year. Tajjeb, għal minn hekk ma stax tkun. Min bagħtilek dik littra? L-amministrazzjoni tal-Università tal-Ingilterra, ta' Reading University. Tajjeb, u allura wieħed jara s-sitwazzjoni li kelli jien, ma stajx indur fuq tad-dar u ngħidlhom isma', anzi sakemm mietu qatt m'għattilhom xejn. Li jien ma konx nafux se nikol għada l-Ingilterra waqt li student. Wara mort fil-weekend, mhux bħalma jagħmlu studenti Malti matul il-ġimgħa, fil-weekend kont imur naħdem. U x'kienu jħallsuni, nofs li jħallsu, u ġieli 1/5 tal jħarsu lill-Ingliżi. Tajjeb. U niftakar ukoll l-ewwel esperjenza tiegħi li mort l-Ingilterra kien qabel di ta' Reading ukoll li kont nagħmilha ta' picket fuq il-picket line tal-ħaddiema barranin li kienu jaħdmu fl-isptarijiet Ingliżi mal-NHS. Imma da mhux in-nurses. Le, picket ma kienx impjek, tmur inti biex tissapportihom. Biex tissapportihom, sawa. Eżatt. Protesta. Protesta. Parti, u biex tqajjem bħalma rajtuhom issa jagħmlu l-postcards u honk if you support us u dal-affarijiet kollha. Ikollok xi plakardu xi affarijiet. Ma dana il-ħaddiema dak li kienhom anċiljari
Ġifieri mhux nurses nitkellmu. Dawk li natfu, dawk li jaħdu kienu barranin. U waqt li Ingliż kien jitħallas għall-istess xogħol 40 lira u ma kien jitħallsu 12 lira fil-ġimgħa. Però ma nasibx li hija l-istess saw Malta f'ċertu oqsma, ġifieri pereżempju l-infermiera għandhom ċertu collective agreements. Eżatt, imma Ma mbagħad hemm industri oħra. Hemm industri oħra, imma u tinsiex li min ħaddem il-profitti fittex. U jekk jista' ma jagħtix il-pagi li huma dovuti mhux se jtiju. Dil-idea li min ħaddem għandu xi roħ speċjali jimma xi roħ speċjali u dali. Però bħala xat li nimpjega ukoll meta ssib talent trid tinvesti fih. Għax il-talent huwa rari. Il-talent, imma għaw ħafna industri li jiena l-ewwel ġob tiegħi kien ma' lukanda kamuna u ħaġa għalli u li ma li wasalt mhux bonġu. Welcome abroad. Għallu li jekk tidħol trade union inkeċċuk. Jekk tidħol trade union inkeċċuk. L-ewwel sentenza li qalu li. Ma qalu li all right, we fin, welcome, pajtek kiena, tifhem, dak iż-żmien ma kienx hawn xogħol Malta. U li jilqaw gbija dik titħol fi trade union keċċuk. Ma għallu li xej, għeta jistenna, għedlek bonġu għal-menu. Marrajt, u baħal għedu għek isma, saħan kelmu għda xejn aħna mrajdu għamlu l-affarijiet, le xej. Mek bum. Jista jkun li, fil-sens, jindi li l-għat maġrat li kon ġili impiegat, forsi insertajt u koll f'xinisna aggressivi u narejba. Dak iż-żmien ċertament li ħafna mill-employers kienu jagħmlu. Nasib li wkoll hemm dil-ixu li s-suq tax-xogħol illum il-ġurnata huwa aktar kompetittiv milli kien dak iż-żmien. Imma għalhekk wieħed irid jara verament l-affarijiet. Biex inti tagħmel policies, tkollok il-fatti f'idejk biex tagħmel policies tajbin. Għaliex hemm ħafna elementi. Pereżempju, għandek element. Il-qrati regolarment illum ikeċċu nies li kienu bil-kera mid-djar. Mela, nafu l-kem tolqot nies din il-biċċa xogħol? Għax hekk inti tippjana programm ta' għajnuna għal-jum tkun taf. Jidher li għamluh dak l-istħarriġ għax ħarġu policies li jissussidjaw kirja, jew jippruvaw isibu postijiet. Imma jekk inti ma tkunx għamiltu dak l-istudju, kif twieġeb għalih? Bħal ħafna nies jgħidulek hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa għall-faqar. Jafna drabi n-nies jgħidu għalih saqsiju imma fuq l-infaqar qed titkellem. Għaliex mhux kull bniedem huwa fqira l-istess raġuni. Hemm min ġab il-faqar fuq innifsu għax għandu viċċju tad-droga. Mela inti da jekk itteħ il-flus. Ħajħalhom droga. Mela inti toħloq programm biex daw in-nies toħroġu bil-faqar għax toħroġu mid-droga l-ewwel. Jekk in-nies huma gamblers, ittihom il-flus, mhux se tagħmilhom xejn biex tmexxihom. Mela inti tikollok daqsxejn idea ta' x'inhu l-kawża tal-faqar, x'inhu huma s-setturi l-iktar li jiddominaw għaliex il-faqar. Bħala akademiku, x'taħseb li hija relazzjoni tal-policy makers ma' dan ix-xorta ta' stħarriġ? Dan l-istħarriġ isir iktar profond milli jsir. Isiru kultant surveys u joħorġu da riżultati, imma kultant inqishom iktar li huma biex jagħmlu ħoss aħna minna survey u wara x'sibna, tifhem. Milli biex jinformaw mbagħad l-azzjoni. Li lilek tifrustrak għax inti kien prattiku. Iba tifrustrak, għalhekk nitkellem ta' prattiku, ġifieri rrid inkun naf. Dawk in-nies li għandi bżonn vera ngħinhom finanzjarjament. Se ngħinhom finanzjarjament. Min huma? Kemm huma? All right? Dawk in-nies li għandi bżonn ngħinhom mod differenti. Min huma? Kif huma? Ħanejnhom. Ġifieri hemmhekk jiena nara li inti tmexxi tajjeb. Imma li noqgħod nitkellem fuq il-faqar jien u qisni għax hemm żgur hemm imma għaliex il-faqar? Għax mhux kulħadd ħafna fuq nies li qegħdin fuq xifer il-faqar, il-Gini coefficient kiber li però qatt ma tisma'
b'diskors ta' isma' il-faqar kiber u kiber però għax taf xiex spludiet il-kokaina pereżempju, ma nafux hekk hux għalhekk. Ma nafux għalhekk. Jew għax daw ħafna minnhom barranin li ġewwa u ddeċidew li joqgħdu sitta ġewwa apparta. Ma nafux din daw l-idjosinkrazziji fid-dejta vera rari nitkellmu dwarhom. L-università tidħol fiha din il meta jkun hemm fenomenu pereżempju bħal faqar. X'ta' intom x'inhu l-approċċ tagħkom? Ifhimni, l-approċċ tiegħi huwa normalment li kieku insib min lest jistudja bis-serjetà miegħi tajjeb. Imma kif qed ngħidlek jiena, irridu noqgħdu attenti minn dit tendenza li rridu ninstemaw. All right? Jiena nemmen li x-xogħol tagħna mhux li ninstemaw biss. Rridu ninstemaw, mhux ninstemaw biss. Mhux hekk. Imma rridu nagħtu direzzjoni. Imma rridu nagħtu direzzjoni li hija bbażata fuq studji serji. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Intara n-nies bejn klientelizmu li huwa ċkejken u meskin, ma huwa żgħir, huwa ċkejken ħafna. U ma korruzzjoni li mbagħad tkun ħafna kbar ta' kuntratt, ċertament kien hemm din l-istorja tal-400 miljun tal-Vitals. Biex inti tara xi linja diretta bejniethom daw iż-żewġ avvenimenti. Hemm livelli fil-klientelizmu. Il-bniedem fit-triq mhux se jkun għal kuntratti l-kbar. Kull ma jkun irid, forsi li impjeg, li jkun irid forsi li jieħu xi ħaġa b'xejn, daħluh f'xi lista u da fejt kollha. Ir-rabta bejn il-business u l-politika dejjem hemm kienet. Tajjeb. U allura dik tiġi indirizzata. Hemm ħafna eżempji tagħha. Ħafna eżempji. All right. Jena l-istudenti tiegħi kont ngħidilhom biex wara elezzjoni jaraw il-kumpaniji li fetħu. Għax fit-Times naħseb għadha ġiba. Kien iġġib mingħand id-direttur tal-reġistratur tal-kumpaniji. Dawk li għalqu u dawk li fetħu. U kont tara patterns. Jiena meta il-political scientist ma nistudjax il-paroli, nistudja anki dawk l-affarijiet li jidru mhux daqshekk jagħtu kasom min-nies. Dawk huma kultant iktar indikattivi. Mela, u tibda tara li hemm kumpaniji li wara bidla fil-gvern jgħalqu u oħrajn bħalhom jiftħu. Per eżempju, kumpaniji tal-reklami, mhux tal-reklami ngħidulhom biss, ngħidulhom tal-public relations. Tiftaħ li xkodba. Mis-sejt korta għamnek. Darsa ta' fjammata dik. Ma kompli jek jġbuk. Ġifiri, taf xet najt jina. Taf xet najt. Ġifiri, li inti għax tkun ma partit, il-biznis tijak, torbtu, ma da, u kontratti ġu għaddek, u da ġifiri. U dina, issir, għax jista jwet imur jara jt najtu ġveru bil jara wara koll elezzjoni. Daw l-incidenzi. Daw jena kont nurjom mill-studenti, ġifiri, biex u ma jarawom bajnijom kif taħdem is-sistema politika Maltija. Tajjeb. U dawn huma dawk l-affarijiet li n-nies jaqbżuhom, n-nies komuni jaqbżuhom u daw. Li nixtieq li forsi nipprovaw nifmu jekk hemmx nes kulturali jew jekk hemmx qisu xi ingredient jew xi serrija li minnu jinbeddan kollu. Ħansa sem mistoqsija biex ifittxa. Kemm hemm paġni bit-tenders fl-aħħar gazzetta tal-Gvern? Sa kemm isiba. Għaliex qed isaqsija din il-mistoqsija. Il-Gvern iktar ma d-dinja tiżviluppa u iktar il-Gvern joffri servizzi. Iktar jitlob u joffri kontratti. Tajjeb. Issa, il-businessman Malti kultant joqgħod jgħid ħafna bis-suq ħieles u b'dal-affarijiet kollha. Imma meta tiġi assi u no, ħafna u ħafna businesses qegħdhom percentaċċjoli jiddependu minn nefqa pubblika. Naħseb fil-fatt huwa l-ikbar klient tal-privat, il-gvern. Dik fiha nifisha
l-kumpaniji Huma dipendenti fuq huma l-istat. dipendenti fuq dik, tiftaħ li biex timbuttom biex jippruvaw jakkwistaw dak li jridu Issa, bil-kontatti tagħhom. issa, mela. M'hemm xejn ħażin fl-opinjoni tiegħi li kumpanija privata toffri servizz għall-istat li hemm ħażin huwa li jekk dik il-kumpanija privata qed tieħu dik l-opportunità. Qed nitkellmu qisu dejjem qed naqgħu fuq l-idea tal-qrubija eċċessiva. Jekk hux il-qrubija bejn il-politiku u l-individwu jew il-politiku u n-negozjant. Qisu hemmhekk hemm bżonn esplorazzjoni, partikolarment għax fil-bidu wkoll semmejt li l-overpopulation, id-densità tal-popolazzjoni. Issa, però aħna fl-istess ħin niċċelebraw l-idea ta' politiku man-nies. Ġifieri l-qrubija aħna niċċelebrawha. Kważi qisna qed ngħidu lejn il-politiku rrid kolli aċċess għal Ma tistax tiċċelebrajx għax ma tistax tkun politiku fis-sistema tagħna minn dik il-qrubija. Allura, x'inhuma t-tiswijiet li tagħmel kieku inti għas-sistema tagħna? Fis-sens jiena pereżempju ġieli kontemplajt li jew ikollok tiddistingwi bejn il-leġislatur u l-amministratur, ġifieri billi qiegħed fil-Parlament ma jfissirx li wkoll ħadd inħatar ministru, anzi il-Ministru jinħatar barra mill-Parlament ħalli ma jkollux dik il-qrubija mal-elettorat. Ovvjament xorta għandek id-diffikultajiet tagħha. Kollox hemm dik hija l-problema, għalhekk jiena dejjem nitkellem li rridu npoġġu bil-qiegħda u mingħajr ħafna isterizmu u għajjat u polikarja niddiskutu vera x'inhu l-aħjar għall-pajjiż, jekk iridu vera l-pajjiż. Għax aħna għandna del ħabta ta' ħafna storbju. Però inti x'taħseb kif nistgħu nibdew? Jiena nemmen l-ewwel nett dik kienu taqsewwieli, The Isle of the Left. U kont ktibt l-om artiklu fuq il-klientalizmu. U jiena kont tasal konklużjoni li biex inti żgur tuqafa, trid bil-fors tagħmel liġi li kemm dawk li ma fil-business, kemm il-familjari tagħhom, issa tajli tmur fil-bog, kemm il-familjari tagħhom u oħrajn ma jistgħux jikkontribwixxu flus lill-partiti. Tajjeb, ġifieri tkun reat. Okay. Jiena ġa kontat fil-1993 minna li xi ħaġek. U l-Azad, u kienet ġabita l-Independent, insomma ġabita kien nazzjoni, ma l-Independent ġabita naħseb l-aħjar. Fej kontat, għadu attenti xed jiġri għaw. Il-nefqa tal-partiti dejjem tikber. Għattu dil-nefqa tal-partiti tikber tagħmel toħloq da dipendenzi. U daw id-dipendenzi ħaj jissarfu f'perikli serja s-soċjetà Maltija. Ġifieri, dana kull ma tittamel huwa li tistudja, jiena x-xogħol tiegħi għal nistudja. Pereżempju jiena għamilt waħda l-87 huwa li studjajt kurriklam li kien hemm kemm minn individwi politiċi, gvernijiet u kemm huma. U stajt nara ġifieri kemm qed issir il-magna iktar sofistikata u allura teħtieġ iktar flus. Allura, jekk teħtieġ iktar flus, inħass iktar dipendenti. Jekk l-elezzjoni ssir tiddependi li min għandu l-iktar kapaċità jagħmel kampanja u għandu l-flus. U dawk il-flus jubis minn il-business minn fil-parti kbira tagħhom għax huma flus kbar. Allura fl-aħħar ta' ġurnata inti marbut. Mixtri. Sewwa. U għalhekk jiena kontat, jiena wasalt l-konklużjoni li ma kienx konklużjoni tiegħi qabel di. Alright, minna narfajt iżviluppaw u naħseb dwarhom. Li għandu jkun hemm l-istat li jiffinanzja l-partiti b'regoli stretti ta' ki ġifieri tkun hemm kollox accountable għalmenu għal-kampanji elettorali. Saħalli mbagħad jagħmlu ġbir tagħhom fuq l-istazzjonijiet tagħhom jagħmlu ġbira biex iżommu l-ammessa ta' kuljum. Imma ċertament l-istazzjonijiet tagħhom joffru salt problemi oħrajn. Għalhekk qed tittabila li kull solt irid ikun mod rendiku, fimni jiena meta ħarġet l-idea ta'
ċedu li għaw, jena xokjajt ruħi. Jena li għedek t-ġab bdiet l-ewwel attenta biex nibbajpassjaw il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Muxek. Dew jipruvaw mal-ewwel jaraw kif. U sa' tant, jek t-notaw, il-rati tagħna qed jirraġunaw ħażin. Kif qed jirraġunaw? Rajni ġimgħa l-oħra ta' qabel. Għamilna istituzzjonijiet aħna awtoritajiet li jimponu fines, multi. Dak li kun imur il-qorti u jgħidlu mhux sewwa li din l-istituzzjoni ta' timponi multa fuqi, għax din għamet l-investigazzjoni hija l-prokuratur u l-qorti jgħidlu għandek raġun, ma jistax jitik multa. Issa, li konti jien l-qorti, mhux hekk ngħid. Ngħid inti il-multa ġusta? Mela ejja hawnhekk kurini li l-multa li tawk mhix ġusta. Mhux jiena nagħmilha li nneħħi s-snien tal-istituzzjoni fuq dina l-argument li għax se jkunu l-investigatur u prosekuturi, issa kien titħoss li daw vera ma mxedja, mur il-qorti. Kollok rikors ta' appell. U fil-qorti tagħmel l-appell tiegħek. Imma mhux inneħħilhom snierhom. Dik hija problema kbira u inti qed tajt għall-każ tal-FIU. Tajt l-FIU oħrajn, imma hemm każijiet oħrajn mhux dawk biss. Ila ġejja di ġifieri anki meta kienet il-kussjoni tal-traffic wardens u dal-affarijiet u oħrajn, ġifieri. Hija veru li inti hemm diffikultà fiha, imma pajjiżi oħra għaliex jistgħu jagħmlu għadi. Għax aħna min jaqra l-gazzetti ta' barra, series Financial Times u da jara li l-HSBC kienet weħlet marx kemm il-miljun. F'multi. Dak il-każ min jamministrom dawk il-multi huwa regolatur? Ija huwa regolatur, le. Yes, huwa regolatur. Kalla mhux regolatur, ġifieri. Il-qorti mhux hekk għandha tir-raġun, raġuna inti qed tgħid li l-multa mhix ġusta, u rini li mhux ġusta u jiena inti nżommihak. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Sarti vera perswas li minna il-klientelizmu minn tisat kampa f'dal-proċess politiku. Kif teleba għamil? Għarret, għet nitkellmu fuq il-sistema elettorali. Ok. Mela, għan hija li l-istat jibda ikun l-istat li finanzja il-partiti. U għanke bida kif nivvotaw, ġifieri ngħid jien ukoll. U tnej kif nivvotaw. Xem ħażin li nivvotaw. Naf li tħaddidna li speċjalment għalik nikkanċellaw il-kunċett tad-distretti. Wieħed minnhom huwa dik kienet proposta li għamilta hekk dawk iż-żminijiet fin-90s jien. L-ewwel nara x'kienu talbuni biex nitkellem waħda minnhom qalu li inti tista' tgħidilna għax huma ħafna nies jaħsbu x'jiena xjentist politiku nagħti soluzzjonijiet dawn. Qed tifhem. Għadu tistgħu tgħidilna inti bħala kif ikonna sistema elettorali li tkun kompletament proporzjonali, għattalhom faċli jien. Neħi distretti u għadek paċ. Mhix proporzjonali, għatma sta tkun. Eżawa, għattilhom, però fi vantaġġi li ma tkun distrett wieħed. Malta hija pajjiża, mhix nuku pajjiż li hija distrett wieħed biex niftehmu. Sewwa. Tiġi hemm pajjiżi oħra li hemm pajjiżi kbar minna li huma distrett wieħed. Mela. Bħall-Olanda. L-Olanda hija distrett wieħed? Distrett wieħed. X'tib ta' elezzjoni għadhom dawk? First past the post, presidential? Parlamentari, sistema parlamentari, da. Però, ġifieri, u sa' fejna fin anki Izrael, post wieħed, da. Ġifieri, mhix qed ngħid xaġa total. U Malta tan żgħira, u jiena l-argument tiegħi kien li jekk aħna nagħmluha
distret wieħed, in-nies ta' fuq u n-nies tisfel ħajħarsu lej dawk in-nies li huma jidru ta' sustanza. Mhux jekk jaqdix lili. Issa tinsix fi f'deklija tal-Ewropa morna fuq sistema ta' distret wieħed. Issa jiena ta' qabel dinna li għamilna tal-Ewropa. U ħadd ma ara stramba tal-Ewropa. Sa fejna fina l-menu. Imma tajt li tella numru żgħir ta' nies fuqha. U hemmhekk hemm problema kemm se jkun kbir il-Parlament ukoll. Tajjeb. Mela, allura tistudja. Però l-argument tiegħi huwa li min ikun kapaċi jitla għaxu għandu status nazzjonali. Għaliex, għax wieħed li jkun jaf jaħdem distret, jaf jaqpa jitla, u anki ma jagħmel xejn fil-Parlament u ma jitkellimx u ma xejn, imma x'jaqd in-nies jaqpa jitla. Sewwa. U allura dekka turi kemm min jaf ħaddem id-distret jitla. Però jekk inti tagħmel fuq skala nazzjonali, inti tajt kemm taf tikkonvinċi l-poplu dak li qed tajt jgħod talih. Tajjeb. U jgħidu da he knows what he's talking about, jaqbel għal kulħadd. Però inti biex tiġi elett fil-Parlament, jekk speċa nibqgħu b'dil-idea tal-kandidati, xorta kwota għandek bżonn. Ġifieri inti xorta tista' minkejja li inti qed tikkompeti fuq livell nazzjonali, inti xorta jista' jkollok l-stronghold tiegħek u tajt jiena ħanaqdi. Dak ibati mal-bniedem li kapaċi jipperswadi li għandu viżjoni jusa, tifhem. Speċa jien nitħaddet ma' ħafna nies fuq għad l-idea ta' li d-niġu distret wieħed. Smajta kemm il-darba, anke meta ma konx daqshekk politikament interessat kont nisma'. Kemm ilek tisma' ħad l-idea? Kemm ili ngħidha missek tajt. Kemm ilek tajt? 40 sena. Sewa. U x'inhu ġibu li stretta? Għandek bas. Ma inti birra ma tixrob xogħol li? Le, mhux il birra le. Le, ilma rajt kif qiegħed? Ilma tajjeb qiegħed. Tixtieq xi kafe? No. Mela, imbarra rajt birer, whisky, sourdough. Mela, għalfej ma tinbidilx. Speċa żgur li hemm inċentiv biex din tibqa' l-istess. Il-partiti jekk il-pajjiż ma n-nies ma jtoħx sens ta' kriżi. In-nies. Jiġifieri li tiebu pereżempju il-fiduċja fil-partiti. U għalla l-partiti, u jgħidulhom għaliex qed nitilfu fiduċja l-partiti. Il-partiti mhux se jħossu l-bżonn li jbidlu. Sewwa. Għaliex, għax inti ilek da snin kollha organizzat biex tikkompeti f'din is-sistema. Tajjeb. U li taqbad u taħseb biddilha hekk, mhix tagħmel. Tista' tibdija u tajt jien ħanamilha 4 distritti Malta l-ewwel. Tajjeb, jew nagħmilha 6. U tibda gradwalment tmexxi tajt jien hawnhekk ħanasal imma. Okay? U anki tara kif tkun qed taħdem is-sistema, jkollok ċans tara. L-effett taħħak tagħmilha fuq 4 distretti, xorta ħalt iktar f'element nazzjonali, ma mhux komplet, imma ġa għandek eżempju, ġifieri tkun qed tesperimenta wkoll. Sewwa, ħalli mbagħad tajt ma ħadd biex mmur lura, però inti jekk ma tħalli l-affarijiet kif huma, huma ma jaqbilhomx ibidlu għax huma s-sistema li jafu. Il-pajjiżi kollha ibidlu meta jiġu fi kriżi. Neħdu Franza. Franza fil-50s kienet tant fi kriżi li f'xi 6 xhur kellha xi 23 gvern li. All right. U finalment iddeċidew li jagħmlu xi ħaġa daw. Għax il-pajjiż kien se jkollu kolb ta' stat, kien se jkollu mitnerf ħaġa, mela awtomatikament u bidlu s-sistema ta' iktar poteri jagħmlu aktar presidenzjali, s-sistema, u mbagħad iktar il-qoddim meta raw li tkollu ħafna diffikultajiet ukoll, għamlu li tivvota ħadd għamlu sistema maġġoritarja jgħidula. Jiġifieri inti f'kull distrett ħajitla wieħed. So. U f'dak id-distrett ħajkompetu kemm iridu partiti, kemm iridu. Imma jekk ma jġibx il-50+1 inti
tittaġa tmur 15 wara u jkollok second election. Għamlu għajek, għax jafu li l-partiti issa l-oħrajn se jgħidu aħna ma rridux il-dak jitla. Mela, immorru għant l-oħrajn, ngħidu l-om il-kandidat tagħkom l-iktar favorit, aħna nissapportjaw lilkom. Mbagħad ikollok il-50+1. U jitla wieħed. Ma jitla wieħed. Qed tifhem, l-ewwel 15, ma dejjem ukoll bidluha. L-Italja bidluha hija nofsa antika u nofsa ġdida is-sistema l-Italja. Tajjeb. Għandek distretti li huma jitilgħu u reġjuni u presidenzjali bis-sistema Ingliża kważi. U oħrajn li għadhom bis-sistema antika ta' Ma Taljani famużament li instabli. Ma l-ek jiprofa bidlu s-sistema elettorali u kienu stabilment. Imma l-instabilità Xieġib kienet ġejja. l-istabilta l-Italja. Imma l-instabilità kienet ġejja mill-fatt li kellhom problem oħra tal-vot sigrit fil-Parlament. Allura meta l-partiti ikunu minna li jom li qablu u jresqu fil-Parlament, x'kien jiġri? Infatti kredu l-om franki tiratori daw. Dawna. Franki? Tiratori. Għaliex snipers. Ok. Sniper, daw kienu ġifieri, bażikament. Kulħadd jaf li l-partit tiegħek jaqbel ma di suppost, u inti suppost tivvota. U il-vot kien sigriet, ħadd ma jaf li inti votajt kontra. Huma kienu jivvotaw f'vot segret fuq kollox. Mela. Lalla. Mhux tab xejn. Ejja, allura il-gvernijiet fil-li għandhom il-fiduċja minna li huma sejn qudiem il-Parlament bil-fiduċja fuq dik il-proposta. Jisibu li m'għandhomx fiduċja fil-Parlament. Imma ma jistax jgħidu li dak u dak u dak u dak. Tefhem, ġifieri dik waħda u bdew jibidlu s-sistema. Sewa. Ukoll. Waħda ma bidluwix kollha. Inħoss li ħadna pass interessanti ħafna. Pero ma tajniex biex nipruvaw nirriżolvu jew nħoddu rendikont tas-sistema elettorali tagħna. Palissa qed nitħattu dwar l-idea li naqbdu d-distretti u jew Malta tissawar f'distrett wieħed, jew pereżempju f'reġjuni naqra iktar imdaqsa fej il-parrokjaliżmu jinqata' daqsxejn. Sewa. U taħseb li wkoll hemm li xuli tipo ta' tip ta' elezzjoni li għandna, speċjali mux il-first past the post l-Ingliż. Il-single transferable vote. Il-single transferable vote. Li speċa dik ukoll forsi għandha tinbidel u l-idea li jinqasam l-amministrattiv u leġislattiv li ministru mhux bil-forsi jinħatar minn ġol parlament. Għax il-ministru l-iktar li għandu saħħa biex isma' jifqa' l-ministeru bl-impjegati ġodda li biex jerbaħ il-voti. Din hija għalhekk għatlek jiena dan hemm affarijiet li tippoġġi bela niddiskutuhom. Ħalli. Ma le ma jiena u inti jiena qed ngħid li għandna din l-esperjenza twila. Inna 100 sena. Tajjeb bil-partiti kif nafuhom. 100 sena, mhix ftit snin. Narsu lejn dak kollu li għamilna u ma minniex u li provajna nirranġaw, għax għamilna arranġamenti, per eżempju, meta minna li l-auditur ikun indipendenti mill-gvern. Darba l-auditur kien jwieġeb il-Ministru tal-Finanzi. U jallokalu n-nies u l-min jallokalu. Ġifieri laqqas kena dak indipendenti. Ma kenniex l-ombudsman. Tajjeb, ma kenniex aqqas xejdu, l-ombudsman għanna uffiċċju ieħor, għalissa ma Tal-etika. Per eżempju, konna tal-etika, tal-etika kif konna. Meta minna il-Code of Ethics, il-Prim Ministru kien fil-1990s il-bnem li d-deċidi nkisriċ l-etika jole. Di gverna li l-speċa regola li l-nifsu. Kien hemm żminijiet. Mekket id-nebat l-ek anke litra li l-batu li daw. Li kienu ġew mill-Parlament Irlandiż u talbuni biex għax kienu semaw li Malta għandha l-Code of Ethics u da biex namillhom jiena lilhom intihom l-idea ta' fuq il-Code of Ethics tagħna, l-kwalità tagħhom u da fil-kollha. Ħaġa qedtilhom jekk tagħmlu l-Code tagħmluhomx bħal Malta. Irid ikolkom blem indipendenti. Mela l-Prim Ministru jistaqat jiddeċidi u jekk taraw fejn għamu għażiet etika, il-Prim Ministru dejjem żamm man-naħa tiegħu, man-nies tiegħu, man-naħa l-oħra jżomm kontra.
Għax dak huwa jiddependi fuq in-nies tiegħu wara kollox, il-Prim Ministru. Mela, at the end of the day, tidbil forsi toħloq xaħat indipendenti. U dik li kontat l-Irlandiżi ġifri snin kbar ilu daw. Isma', tagħmlux bħalna. U dan il-ħsieb kif nżewġuh mal-idea tal-proċess elettorali? Nsewdu għax inti kif qed naraw issa meta jħorġu ċertu rapporti, min qiegħed Ministru jew ma jkunx, dejjem ifittex kif l-imiġ tiegħu ħajużah. Tajjeb biex in-nies jistru jafu x'qed jagħmel u jużaw fondi pubbliċi. Hekk kienu qed jiġri fil-passat u hekk qed jiġri. Bissa bl-standards ma lajt rapportaħ Ministru u kellna l-każ li il-Ministru irrifonda l-ispejjeż. Riċentament u ġimgħa. Riċentament ġimgħa ilu. Ġifieri għalhekk qed ikollok dal-affarijiet. Ma jkunu qed jiffunzjonaw għax inkella. U is-saħħa tagħhom daw meta wafqu l-audit indipendenti, daw sinduni biex nagħmel lectures lir-recruits u kelli kamra minn bin-nies. U jien għattilhom illum tafu li hu jom storiku. U daw ħadd minnhom ma kien jaf għaliex jom storiku. Ġifieri aħna għandna sitwazzjoni li n-nies mhux vera jafu. Nies jitkellmu, jpaċċu, jiktbu, ma mhux vera jafu. Għax inti dawn huma nies li se jitlu jaħdmu f'uffiċċju li se jkollu l-libertà li jażel in-nisu kondizzjonijiet indipendenti mill-gvern. U daw deħlin jaħdmu miegħu u ma jafux li da jum storiku għal Malta. Li se jkun għad istituzzjoni, daw applikaw raw l-begħadu, applikaw ma jafux. Kelli kasara mimlija, ma kux jafajdu li għalix jum storiku. Għattu ma xall-ewwel darba f'Ġida Malta l-audit office ħajkun indipendenti mill-gvern. Ma kux jafajdu li, tiskan. Jena kont immexxi d-Departiment tal-Public Administration u Management l-Università li kien jitrenja civil servants. Jiġu billi huma mature students, għana obbligati intuhom test li jafu jikbu bl-Ingliż u dal-affarijiet kollha. U jkun tistaqsihom mistoqsijiet li għal-bidu kont nemmen li dawn mhux bombajnihom magħluqa. Biex ikunu nies ma ħobbx nagħlaq bibien. Nħobb niftaħ il-bibien biex min jista' jitgħallem. Ok? Imma ġieli kienu jtuni karti vojta. Per eżempju, għadhom kienet dak iż-żmien kien hemm 6 permanent committees. Il-Parlament Malta għandu 6 permanent committees. Iktbu li dwar wieħed minnhom. U jien nistenda li dawna semgħu bil-PAC, skrivani tal-gvern. Tal-inqas. Tajjeb, għax dan l-accounts huma xi importanti fil-gvern. U jkun hemm tieni paġni vojta kien. U għad ngħid ma possibbli jiena saqsita mistoqsija sektila. Jkun hemm fil-gazzetti fuq television li ntaqa' l-PAC u li ġarek u ġarek, anke ma kienx għadu ġi televised, xorta kien ikun fl-aħbarijiet. Il-PAC għax dak iġilet ma dak, u liħor dak. U stennejt, fil-fat dawk li wieġbu kollha dwar il-PAC wieġbu, ma kien hemm tani karta vojta. U rajta bħala shocking jiena li civil servant. Mhux kapaċi jgħidli. Dwaru. Ġifieri hemm nuqqas ta' talim fil-pajjiż. Ta' standards kważi. Allura, n-nies jaħsbu li jafu ħafna u jitkellmu nittatu il-poteri il-President nagħmlu hekk u nagħmlu hekk. Ma ħadd minnhom ma jaf kif daw ġew mibnijin, x'kien ir-raġunament wara s-sistema li għandek, x'inhu ma jiġri u x'inhu jiġri kultant. Le, dak li jaqraw trendim hekk, tifhem u jgħaddim fuq il-Facebook tal-ġurnata. U fil-fatt huwa wkoll dak li mmotiva din it-taħdida kelli wkoll taħdida fuq temi simili ma' Professor Warrington għax inħoss illi ħafna nies ifajru is-soċjetà u fil-qalba tal-soċjetà għandek il-politika li isu kollox isu plaggjat magħha u jgħina tiffunzjona, fiha ħafna biċċiet ta' makkinarju, ma daw il-biċċiet tal-makkinarju ħafna minnu qasna fuq l-qegħdin hemm.
u jew jekk nafu l-qegħdin hemm ma nafux għalfejn qegħdin hemm u għalfejn l-idejat kollha l-oħra li preċedewhom neħħejnihom biex issa wasalna għal din il-verżjoni. Biex huwa wkoll dak li immotiva speċa din it-taħdida ta' bejn u bejnek. Wek qed nipprova nagħmel speċa jien inqis il-kultura minkejja li hija idea astratta ukoll għandha hija parti minn dik il-magna. Però sa badna fuq is-sistema elettorali. Hemm xi ħaġa oħra li taħseb li s-sistema elettorali tista' tibbenefika minnha. Biex jiena naqbel li jekk is-sistema tad-distretti tiġi jekk forsi mhux għal kollox imxejna, speċa ċertu parrokjaliżmu ħajonqos. Hemm xi nsaqsik hekk, hemm xi motivazzjoni għal partiti l-kbar li tista' tgħid isma' titbiħħilhom hekk tal-idea l-aħjar. Huwa interessanti li xi diskussjoni bdiet. Almenu l-speaker tkellem dwar tibdil fis-sistema elettorali. Jistess ħadsem f'debate li jagħmel il-Labour Party fuq il-sistema elettorali. Riċenti? Forsi 9 xhur ilu. Riċenti, X'im motivax biex għal-Labour Party gawdi qed mis-sistema preżenti? Efimni, għaliex il-President tagħha li ħass li din għax għal jiġi dibattuta. Jekk ix tagħmel ġid lil Malta s-sistema elettorali, u rrid jiddibattija. U jiena personalment ġejt mistieden u għadd l-affarijiet li bażikament qed ngħid hawnhekk, jiġifieri kollu. Kien hemm ovvjament ma qabilx miegħi nies li huma involuti f'organizzazzjoni tal-partit, nies li qablu miegħi li kienu kollu fl-organizzazzjoni tal-partit għaliex il-pressjoni fuq in-nies illum qed tiżdied. Mhux m'għadix ta' kollox jgħaddi. Meta tgħid il-pressjoni fuq in-nies għall-nies għan-nies fil-partiti qed tiżdied. U għalhekk għadlek jiena in-nies jekk jibgħatu sens li qed iħossu li hemm il-partiti jħossu li hemm kriżi fost l-elettorat. Dak is-sens li ħadd ġifieri li dak li motiva dan id-dibattitu kon fih il-partiti li beda jinħass hija għax li riesa kriżi. Il-partiti jkunu jafu minn serbaħ l-elezzjoni qabel jivvutaw id-nies. Dina kontatta qabel kelli prova. U għax ħassejt minn dak li kien jiġri jiena kont immexxi dibattiti politiċi. U il-body language ta' min kien jiġi kienet tittini ħafna indikazzjoni. In-naħa ta' min serba u iktar relaxed, u iktar sharp, u liħor rajn. Niftakar kelli bexxejt id-dibattitu bej Alfred Sant u Dr. Finek Adami. Mux meta għamil ħareġ tal-libel, dak mux jinkont. Tal-libel? X'istorja di? Għax kien akkużaħ li ħalla l-tifel tiegħu milli jidħol l-università minn lill-Alfred Sant. U Alfred kien rebaħlu l-libel lill-Dr. Finek Adami. Mela, u da ġara li Finek Adami għat parajtu nervuż daqshekk kien, per eżempju. Ma nafx kell darba għal-mobile, mal-art. Tifhem, u kien der, ġifieri anke qabel bdejna kellu waqt li liħor kien konfidenti. Konfidenti. U da riżultat kien rebħa ċara, ġifieri għal-Labour Party. U jinkont imbagħad kelli l-okkażjoni li nistudja il-pols tal-partiti. U li żgħid kemm huma preċiżi. Hemmhekk fejn verament tallimt li l-partiti għadhom idea tajba, u għalhekk il-partiti jafu kemm se jkun viċin jorbot ir-riżultat u dik l-aħħar ġimgħa isiru. Nitkellmu dwar klientelizmu li taqbad il-Prim Ministru inti u tmur tħabbat il-bib tan-nies li mhux se jivvutaw biex jipperswadihom. U daw biex tipperswadaw xi tagħmel mhux tajja tgħidilhom wara jiena ħantikom li tridu. Xi titgħamel biex tipperswadihom. Ma nasibx bil-fors. Fis-sensina għandi esperjenza ma żomx għandna żewġ sibiet. Ħanaqbad fuq l-iktar wieħed important. Ma għandi esperjenza li pereżempju kultant ngħid ċertu affarijiet.
u n-nies jieħdu għalihom. U jikbu li kummenti vera ħoroġ fuq il-Facebook. U li nagħmel huwa li kultant meta jkolli ċans, mhux nagħmel ħafna ħin, imma meta kolli ħin nagħmelha. Nibgħat messaġġ privat, nara isma' trid inċempillek nitkellmu għas tisma' leħen, taf kif jiena nisma' leħen. U nintebaħ li ħafna drabi, ġifieri s'issa 100% ta' drabi tan-nies li tawni it-telephone number kull mariedu huwa li nismagħhom, li nisma' l-perspettiva tagħhom, li nempatizza mal-pożizzjoni tagħhom. U ħut ġifieri anke saru mbagħad issieħbu saru Patreons, eċetera, eċetera. Però li rrid nistaqsik huwa x'inti qed tgħid li l-partiti huma vera kapaċi jieħdu inkwadratura tas-sitwazzjoni ta' kif inhi fil-pajjiż huma preċiżi. U qed tgħid ukoll li qegħdin jiddibattu bidla fundamentali. Ma ngħidx li jiddibattu, qed ngħid li bdew jisaqsu l-mistoqsijiet li jiddibattu. Ma kellhom lilek li inti qed tgħidilhom u anke Anġlu Farrugia jekk rajt sew fl-artiklu hekk qal li għandna bżonn naqtaw is-sistema. Għaxina nisa li warajja dak li tajt jiġi hawnhekk jo sostanzjat jolja wara dari. X'huwa? Nisa li għawdana u qed jiġi sostanzjat dak li tajt jolja. Sissa ma lejniex ma kellekx offsides. Tajjeb sejjer. Malta must slash number of districts to reduce power of political favor. Speaker proposes. Il-fatt li qed ikollhom daw id-diskussjonijiet, x'jgħidlek fuq x'qed jaħsbu fuq il-pjanura politika dan il-każ il-Partit Laburista? Kont diffiċli tkellem għalih ġifieri għall-Partit Laburista għax ma nafx x'essaġġ għalif li semmejtlek da dibattitu li stidnuni għalih. Peress li għat li biex ikun hemm din ix-xorta ta' bidla jrid ikun hemm kriżi. Iridu jħossu l-partiti li n-nies mhumiex sodisfatti iktar bis-sistema. U taħseb li n-nies qed juru din Hemm gruppi ta' nies kif semmejna fil-bidu li qed jgħidu m'aħniex sodisfatti. Imma ma jafux, għax imbagħad hemm nies marbutin. Di tal-maġġoranza assoluta, tifhem. L-Ingilterra, n-nies ma jivvotawx min jitla' fil-gvern mhux bil-forsi kollu maġġoranza assoluta. Għax is-sistema tagħhom biex magħmula biex ikollok maġġoranza assoluta. Kollok maġġoranza assoluta s-siġġijiet. Sa 1981 nekket is-sistema tagħna wkoll. Għaliex? Għaliex ma kien jirbaħ l-iktar siġġijiet kien jigverna. Infatti jien ma nafx jekk tiftakarx juqgħod smajt biha l-kriżi tas-71 fl-elezzjoni. Le. Mela, fis-71 tal-81 kont smajt. Tal-71 kienet l-indikatur tal-81. Imma aħna l-Maltin għandna vizzju. Li qabel xi ħadd ikorri ma nagħtux il-passi. Tajjeb fis-71 il-Partit Laburista fuq skala nazzjonali ġab iktar voti mill-Partit Nazzjonalista. Bħala volum. Bħala volum. Imma kien hemm distrett. Minna kien is-sitt distrett b'siġġiewi ħal ormi. No. Fejn 4 voti setaw jitfaw li jirbaħ is-siġġu ekstra, iġviġu 3-2 favur il-Partit Nazzjonalista. U allura kien se jiġi l-Labour Party ġib iktar voti. U n-nazzjonalisti ikollhom iktar siġġijiet. Il-nazzjonalisti minkejja li l-Partit Laburista kellu iktar voti ma rridx jaċċetta r-riżultat. U talab xi 16 recount. Biex fejn se jmorru dal-voti. Għax kieku dawk il-voti marru għand il-Partit Nazzjonalista u kien jussiġġu. Kien jargumenta li ju rebaħ. Għalla ma kollux il-maġġoranza tal-voti. Però fis-71 kienet l-ewwel telfa ta' Borġ Olivier? Ne, ma kienx l-ewwel telfa, telef fil-55 ukoll. Kien telef ok. Ma ġifieri jekk tara dik ta' 71, l-argument li kien se jiġi l-istess, il-Labour ġab iktar voti, u n-Nazzjonalisti ġabu iktar siġġijiet. Kieku dawk il-voti f'dak il-recounts ma baqgħux imorru għand il-Labour Party.
Ġifieri xorta diġà kien hemm Indikatur. Ta' xista jiġri? Tal-elector. Sistema issa tal-electoral college Amerikana nara. Ma s-sistema jedi, jekk inti tidħol ġol website li kien waqqaf Professor Lane, illum edha fidej l-Università fuq is-sistema elettorali Maltija, li fija ħafna affarijiet interessanti. Fost affarijiet oħra fija ċart fuq disproportionality fl-elezzjonijiet. U meta tara di ċart, timpressjonak. Għax tinduna. Li fl-elezzjoni tal-47, meta l-Electoral Commission ma kienx hemm partiti fil-gvern, wara l-gwerra, il-riżultat kien kważi proporzjonali. Wara dak iż-żmien nibdew naraw li l-elezzjoni taqleb il-disproporzjonalità taqleb favur minnu fil-gvern. Għaliex, għaxu għandu sem fit tfassil ikbar u bedaw il-partiti ftit li hemm iktar jiddominaw. Ikbar ta' Bdew jiddominaw iktar il-Kommissjoni Elettorali. Saħan sitra l-Kommissjoni Elettorali saret maqsuma bejn partiti. Mela ktara dik iċ-ċart tara id-disproporzjonalità li dejjem meta jkollok partit fil-gvern, l-elezzjoni ta' wara disproporzjonalità tikber favur tiegħu. Ma nafx hekk sabiex. Ma nafx li saba. Min ċert jekkux di li qiegħed fuqha għaw xaġa fuq il-disproportionalities. Disproportionalities. Dinna ta' John Lane, Professor John Lane, Amerikan. Probably dak hija John Lane, ma dak hija paper tiegħu u kellu website fiha. Imma fuq u da xejdu. Għandu paper fuq il-single transferable vote in a two-party system. Zomma, tista' tfaħħa bħala parti mir-riżorsi ma zomma lina u kollox interessanti li. Interessanti kun taraw li. Ibati li dik blowa li WhatsApp. Xina naqa nerd ħansir fuq għadu biex tax-xogħol. Bħana xit tinsaqsik. Kelli xi mistoqsija oħra fuq. Li għadna ngħidu għalissa huwa da, ġifieri, hemm bżonn li flok neħdu for granted li rridu n-naħata għana titla fil-gvern biz. Li konna diskussjoni dwar xlaħjar għal-Malta. Sewa, il-partiti ebba żgur li għandhom il-kapacità jieġew jirriorganizzaw għat-tibdilit li jkunem. Nafx tinsaqsik. X'taħseb minn fuq għax inti semmejt li l-Kummissjoni Elettorali hija maqsuma bejn żewġ partiti. Jina kont neżisti f'sitwazzjoni fejn anke l-Broadcasting Authority biex għan t-gverna fuqi u dik hija mfassla again biż-żewġ partiti. Din hija xi ħaġa li turtani ħafna jiena lek nagħmlu fuq l-internet il-programm ħalli l-Broadcasting Authority ma m'għandhomx jed fuq nagħmel jiena. Jista' jibda jkollhom jekk xaħat jagħmel kawża, kif jista' jkollhom fuq l-affarijiet privati, jista' jibda jkollhom fuq diffiċli ħafna li l-Broadcasting Authority timmodera l-internet. Hija naqra iktar komplikata minn trasmissjonijiet oħrajn. Speċa turtak, speċa meta tħares lura li l-istorja tal-pajjiż u tara il-privileġġi li jiena inħoss huma eżaġerati tal-partiti, jitnajdu l-Kummissjoni Elettorali, l-Kummissjoni tax-Xandir, anke l-fatt li għandhom daw id-djun kollha mal-vat biex ta' siba problematika anti. Kulli problematika anti. Jiena ngħid li min ikun qed imexxi irid ikun l-eżempju għall-kumplament tal-popolazzjoni. Inti jekk rajt xi kitbit tiegħi jissib li hemm ċertu konsistenza li jiena dejjem li l-istituzzjoni tal-pajjiż iridu jkunu l-fuq mill-partiti. Issa tajlinti ma tgħidx partiti jekk jirbaħ, żgur xu jirbaħ, kun jirbaħ diginarji. Kull irridu jirbaħ. Mela le. Imma ma rridux kifatt jirbaħ billi huwa ma jkunx ħaqqu jirbaħ. Għax għalija ma mhuwiex xi ħaġa li ttini kuraġġ ta' x'jista' jiġri fil-pajjiż. Il-pajjiż jiena huwa żgħir, huwa bla riżorsi,
għandu popolazzjoni kbira u jrid jara u din attirek diġà daw net li il-riżorsi li kollu ma jaħlihomx. Imma verament jużhom bliktar mod ta' attenzjoni. Tajjeb. Però l-affarijiet jidru sejn tajjeb bħalissa fis-sens. Bisu l-ekonomija meta tħares lejha tikda sens li l-ekonomija għaw prosperità. Ija, però il-prosperità hija bżonn juża Malta. Barra minn hekk, ċertu affarijiet kieku ma jagħmlhomx il-Gvern Malti. M'hawnx il-lok dik il-kompetizzjoni biżżejjed biex il-poplu jinqeda mingħajr il-bżonn tal-gvern. L-Amerika min juża sptarijiet tal-istat, il-foqra. Tajjeb, għaliex. Ma tixtaqa taħt l-iskema. Niftakar jiena darba ktibt artiklu fil-aħħar tal-80s li t-tobba Amerikani l-fqar jużaw bħala guinea pigs. Melena kumpanija tal-medicina, tajjeb, għat m'għandix il-permess, u rrit nittestja l-medicina, jiena tabib tiġi għandi inti, u ngħidlek ara ħi, ħantik daw b'xej. Però tiġi tgħidli kif tħossok, tajjeb. Mela inti mingħajr ma taf, qiegħed nittestja fuqek medicina da. Ok? Jon kella, l-istat ma jħallasnix jekk ma nagħmillekx 3 punti fidek. Mela, inti tiġi għandi, jiena bil-forsi nagħmillek 3 punti, jekk ma jħallasnix l-istat għalik. U jekk hemm bżonn, anki jekk tgħidli għandek hawnhekk u ġieħaw, noperak. Għax l-istat issa jħallasni tal-li da, ma tix tkun hekk. Aħna mxejna lej sistema u di torbot ma' klientelizmu naqsef ftit misħata klientelizmu u ċertu nistaw u kol ma jintrabtux daqshekk. Għaliex ħafna mis-servizzi soċjali ma domx means tested. Ħafna soċjali universali ngħidulhom. Jiġifieri inti toħodhom, jien noħodhom, dak joħodhom, u hemm bżonn imorru ħabtu l-bibien biex ituhomna. Mela dik fiha nnifisha iġġib ċertu leveling fis-sistema, mhux ekonomika, leveling f'dak li huwa dritt. Ma nafx jekk tixkompli mbagħad insaqsik naqra fuq il-kunċett tal-means testing għax speċjalment meta naħseb fuq amministrazzjoni effiċjenti ta' riżorsi li dejjem tiġi f'moħħi għalli għandna bżonn aktar means testing. Fis-sens li pereżempju jiena doħdu l-idea ta' child care ma ngħidux b'xejn speċa provdut mill-istat li ħassu għalli ħaħna fl-aħħar mill-aħħar mit-taxxi tagħna. Dak fis-sens li t-tifel ta' jiena li xi ħadd li huwa miljonarju għandu aċċess għalih u xi ħadd li bil-kemm qed ikampa għandu l-istess aċċess. Meta naf li il-miljonarju m'għandux bżonn din xorta ta' għajnuna għalih, speċa dawk il-flejjes huma superflui. Speċa ħoss li huwa użu mhux għaqli ta' riżorsi. Issa, daw net kif dal-każijiet li kemm il-qorti l-ġimgħa juru li l-means testing jaf jiġi abbużat minn nies. Tajjeb għandna numru ta' każijiet il-qorti fejn nies li suppost ħadu servizzi li ma' means tested inqabdu li abbużaw mill-means testing. U f'Malta il-means testing, u mhux f'Malta biss, kullum kienu hija problema l-means testing li taċċerta ruħek li il-persuna ħaqqa tieħu. Barra minn hekk il-means testing jaf joħloqlok problema li wieħed jaf jaħbi u l-ieħor għal xifer għax ma jaħbix ma jieħux. Tajjem. U din hija qed ngħidlek mhix xi ħaġa ta' Malta. Din hija problema li tiġri f'kollox fil-children's allowance. Issa, hemm raġunijiet li jsiru policies biex jintlaħqu ċertu għanijiet li jkun hemm forsi bżonn jintlaħqu.
U meta semmi li per eżempju child care biex neħdu l-istess eżempju semmejtin. Toqgħodx taħseb li min huwa miljonarju jibgħat it-tfal tiegħu fl-istess child care li jibgħathom minn mhux miljonarju. Tajjeb. U ngħidlek esperjenza tiegħi personali. Meta kien hawn il-kwestjoni tal-iskejjel tal-Knisja. Xi ħadd li waqqaf foundation biex jitgħu skola privata u kelli dibattitu miegħu fuq ix-xandirjina di fuq tal-iskejjel tal-Knisja. Għax jiena li l-Knisja ma baqgħetx tkun antidemokratika kien importanti. Tajjeb, jekk vera toffri l-aħjar edukazzjoni, ma tistax inti telimina l-nies oħra ma jaffordjawx. Tajjeb, il-Knisja of all people. Ma nafx naqbilx fuq ma dak l-istarija ma. Il-Knisja għandha tkun miftuħa. U għandha tkun. Ma tistax inti bħala Knisja ngħid li dak għandu flus inġibu, ma dak m'għandux flus ma nġibux. Inti taħseb li l-Knisja m'għandix tkun parteċipi fil-proċess tas-suq ħieles. Biex għal darba inti stabilixxejt servizzi li tigawdeh kulħadd. Il-Knisja, il-valuri tagħha huma suppost kif kien Kristu, niftuħ għal kulħadd. Jekk Kristu kien jgħid jien ammurant il-midinbin u għand dawk li huma l-inqas. Imma forsi ma tagħmilx l-iskola mbagħad sostenibbli u jekk fis-sens li. L-istat kien lest li jgħin. L-istat kien lest li ħallas. L-istat kien lest li jgħin. Infatti dik l-argument, ma dak storja oħra, ġifieri ma l-istat kien lest li jgħin. Anzi l-istat rrid jgħin kieku taqra l-programm elettorali tal-Partit Laburista qabel jgħid għandna bżonn niddiskutu biex dak li l-gvern jagħmel tajjeb u l-edukazzjoni jagħmlu u dak li tagħmel Knisja tagħmlu hi. Ma kienx hemm ġifieri dal-programm kien hemm il-pjan ta' kollaborazzjoni. Ovvjament bħalma nafu il-relazzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Knisja qatt ma kienet fantastika. Kien hemm meta kienu qed jgħid li Leslie Jane kien hemm ukoll xi. Ma hija Leslie Jane kavjat. Il-kavjat kien imma li tiftaħ. Li tiftaħ. Mhux inti kif flus tal-istat. Li tiftaħ għal kulħadd li kulħadd ikun permess. Dak kien il-kavjat. U x'kien l-inċentiv taħseb għal nistqar li fuq dan l-avveniment storiku ma naf kważi xejn. X'kien l-inċentiv tal-istat sabiex tal-Knisja li ma rridx taċċetta dan il-patt. Għaliex ovvjament beżat mill-intħil tal-istat fit-talim tagħha. Għax kienet jitlob iktar l-istat apparti li għandek il-flus. L-istat jaf li jitlef jekk jitlef il-ġlida jekk jidħol dak li tallem il-Knisja. L-istat jaf, mhux ma jafx. L-istat li rid, il-Knisja marret għandu għall-għajnuna, marret u għalhom, l-istat għallu, jiena lest li ntikom l-għajnuna, basta tiftħu. Huma rrifjutaw. Li tkun iktar demokratiċi. U ovvjament mbagħad l-affarijiet isiru politizzati Malta u biċċa xogħol tisplodi. Ma li kont se ngħidlek jiena. X'sena kien dan? Fl-84, 85. Ma eżattament. Konna tħallsu fuq il-means testing. Lem qabel minn sekond. Għajt ma wieħed, jaħedlek morru xem, għajt ma wieħed li fuq di għaw fil-dibattitu. U għalli ħaġa kif għalili, għalli għatlu ntellix ma triċ li tinfetaħ di. Għallina ma riċ li tfal tija jitħaltu ma tfal tijak. Ovvjament ma nistawx nieħdu aneddotu ta' bniedem klassist. Ma dak il-bniedem klassist mar. U waqqat organizzazzjoni, u waqqat skola privata biex it-tfal tagħhom jitħaltux ma' tfal tajaj. Kellu pożizzjoni ta' influenza. Żgur kellu pożizzjoni ta' influenza, ġifieri. Allura, il-lan ta' dak li segrega l-klassijiet. Mhux li għatlek jiena ma lilek ma nġibek xax inti da ħaġa personali, le ħaġa usa minn hekk, ħaġa fermusa. U marru għamilha. Ġifieri ma ħadd ieħor il-biċċa xogħol, ġifieri biex jaqalgħu it-tfal minn hemm minn daw jieħdu hemmhekk, ġifieri
Maħniex ngħidu. U ispeċa mhux tab xejn u li Mbagħad kien hemm dan il-fenomenu ta' tribalizmu Malta kien b'saħħtu ħafna, speċi naħseb kienet era fej daw iż-żewġ tribujiet vera kienu jħossu li kienu żewġ tribujiet. sfortunatament. Biex allum ma nasibx li dik it-tensjoni. Dika interessanti li jettajt. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Għadna kif ktibt introduzzjoni għal ċabta ta' ktib professur l-Amerika li qed jikteb dwar Malta u jena u jitkellem dwar li aħna tribali. Wattlu sma' fil-datijaj, kodbġijaj, noqdu attenti. Is-sinti forsi ma tafx. U jena nemmel 99% jien daħħalt il-kelma tribu fil-diskors politiku. Għax fil-19 għamil diskors jiena. U għat li jisna zewx tribujiet. U minn wara da kien għabdet tintuża l-kelma ta' tribu. Sa' għizmin ħadd ma kien għaduża il-kelma tribu. U jiena għamiltu da' diskors pubbliku u għat mistax ikun li aħna nkunu zewx tribujiet. Tew dik żira żgħira li qegħdinu kif aħna. U illum għat jiena illum hemm ħafna indikazzjonijiet li dik naqset. Għalix, per eżempju, kukonna għadna l-istess żewġ tribujiet, għalix massa kbira ta' nies telqet mill-li tissapportja partitu marret għand l-għadu, għand it-tribu liħor. Sewa, massa kbira ta' nies telqet. Tajjeb, mela hemm xi ħaġa oħra illum nirridu nistudjaw. Tajjeb, għalix kieku kien daqshekk baqgħet emottiva u ta' passjoni l-biċċa ma kienx isseħ mir-riżultati ras imbras għal daqqa waħda. Tħoss li it-tribalizmu fil-Partit Laburista huwa iktar b'saħħtu milli fil-Partit Nazzjonalista li l-hardcore huwa iktar hardcore? It-tnejn l-istess. It-tnejn l-istess. No, ma mhix differenza. Anzi mill-esperjenza tiegħi ġifieri hija li tistennix li jekk ma taqbix maħomna b'nazzi se jgħamilek xi pjaċiri, jew se jgħinek, jew mhux sejtek fuq rasek. Jiena ħoss li il-make-up ta' nazzjonalist huwa aktar tipo hemm hardcore u mbagħad hemm iktar tipo dejjem konna Romi ta' dil-mentalità ta' fej jaqbel inqabbel. Le, qabel kienu hardcore. Anki finnaħat tal-Partit Nazzjonalista l-hardcore kienet kbira ħafna. Li tilfu għaliex ovvjament il-Partit Nazzjonalista għamel żbalji importanti u dawk li żbalji waslu ħadd telfil kbar. L-indikazzjonijiet kien hemm, kienu qegħdin hemm. Fit-2007 kien sar survey mis-Sunday Times. 2007 kien, id-dar għandi ħasra. Għaxek kien ġib il-karti kollha miegħi li għandi id-dar, jiena hawnhekk inti. Kollu nġiblek tlatikebs. Tlatikebs. Alright, għax jiena kont naqra l-gazzetti kollha, unżomm affarijiet minnhom. Per eżempju, jiena kelli kull cutting minn kull gazzetta dwar it-twaqqif tal-local councils. U l-andament tal-local councils, right, ġifiri. U rabat il-rapporti tal-departimenti, jena arkivju sħiħ, ġifiri. Allura, ma dati mux dejjem jaqpaw daqsek fis-sif moħħi. Ma kien ġifiri li kważi jos kien 78, jo 87% għallu li mhumiex kuntenti bit-mexxiet tal-gvern. Issa kienti għandek dak il-numru tant kbilet jgħidlek hekk. U mintix verament tati kasi, ġifiex taħseb li inti tanti l-ek t-gverna, tanti superjuri, tanti da.
In-nies weraw li m'għadhomx marbutin hekk, in-nies iridu affarijiet. X'kienet wassal, kien hemm iktar dettal ta' dwar xiex kienet wassal? Iktar li jgħidu l-arroganza kien hemm dal-affarijiet. Imma l-iktar ħaġa x'kultant in-nies meta jdew iċemplulek ma jtukx options. In-nies ma tantx jistgħu jitkellmu kultant. Iva jew le, inti taqbel ma di iva jew le. Insomma hemmx grey areas u n-nies issa ħafna minn nies ġieli wieġbu ma nafx. Għax ma jirx jgħidu lajva waqas li, jgħidu xi ħaġa oħra. U mbagħad ma jħedux dejjem biżejjed attenzjoni f'da surveys biex toħroġ verament l-informazzjoni. Imma kieku inti kollok tagħti l-analiżi. L-analiżi x'kienet wassal biex in-nies ikunu daqshekk? In-nies li kienu qed ibatu, in-nies kienu qed ibatu vera. Il-gvern kien qiegħed iżid it-taxxi, il-gvern kien qiegħed iżid il-prezzijiet, qed mhux juri l-każ li n-nies kienu qed ibatu, tajjeb, u fl-aħħar mill-aħħar, pereżempju, inti rajt xi protesti kien hemm fi Franza, ma dak kien hemmx proposti, ma gvern żied l-età tal-pensjoni. Imma l-Franċiżi biex tal-blesdem u. Imma il-kwestjoni kollha hija li n-nies għalihom ma tkellmux bħal barra, jitkellmu bil-vot. Ma niftakar jiena pereżempju niftakar dak is-slogan hawn kontijiet ta' xokkijiet. Kien hemm protesti li dak iż-żmien naħseb kienet l-istess epoka qed ngħidu. Imma ma kienx hemm dak il-protesti li se tara barra minn Malta. Maltin ipattu bilek bil-vot mbagħad. U tant kienu diżillużi anke minn ċertu privatization li ġrat f'Malta li ovvjament kienu diżillużu li da m'għadux il-partit li huma jistgħu jiddependu fuq. Ma jekk mbagħad niġu għall-privatization, jew għasib il-privatization, mbagħad jekk niġu għall-privatization spiex ta' il-Partit Laburista kompla spiex ta' bil-vena tal-privatizzazzjonijiet u ma jidhirx li dik ikkawżat xi sway li jenna l-oħra. Jiena se iktar l-ekonomija. Ma dak iż-żmien iwa, dak iż-żmien għax inti n-nies aħna llum pereżempju nitkellmu li m'hawnx social housing. Għalfejn bieħħa l-gvern is-social housing ta' dak iż-żmien. Għaliex bieħħa? Nix familjari. Il-gvern għall-nies li għodġu social housing tista' tixtrih. Somma redikola ta' mhux iktar ma' 25,000 lira. Illum dawk il-postijiet ibijawhom bil-200,000 minn xtrum. Sewa, mbagħad social housing ma bħax social housing, pereżempju. Mela n-nies li kellhom bżonn is-social housing ma tabux social housing. U għadna sissa ma solvejniex il-problema sew. Imma wieħed ġifieri taħseb li problema kienet li kien hemm daw il-units li kellhom ikunu social housing minn flok il-gvern ħallihom social housing. Imma fis-sens dawn mhux kienu ħajbqgħu jintertu għand il-familja probabbli. Jekk qed tagħmel l-affarijiet sew le. Kif għandha ssir di? Fis-sens ma nafx ux is-suġġetti. F'Malta hija żgħira, n-nies jafu xurxita, jekk trid tiċċekkja l-affarijiet ma lajt tiċċekkjhom. Sewwa. Jiġifieri, jekk wieħed jagħmel l-ID card tiegħu fuq biex wara u ma joqgħod x'imkien ieħor, jekk trid ma lajt tkun taf. Sewwa, jiġifieri u qed isibu issa li xi tifittxu isibu pereżempju, nies li dal-postijiet jikruhom pereżempju. All right, tfittex issib. Ma għandix xi pajjiż. Allura taħseb li l-privatizzazzjoni dak iż-żmien għamlet impatt fil-fatt jiena niftakar jien niftakar li meta kien se jinqaleb il-gvern kienet ċara ħanqaleb il-gvern, kien hemm ħafna minn dawn l-slogans li ta' ambjent u meritokrazija u trasparenza. Meta fil-fema tiegħi sar pjuttost il-kontra. Però minkejja minkejja li kollha fuq il-Panama u d-Defni biex xorta l-swej ma marriċ lura. Biex allura li hija ftit biex tibda tistaqsi, ma l-swej għalfejn saret. Saret vera l daw il-prinċipju li kienu jiġu reklamati fl-aħħar mill-aħħar ma nżammewx. Jew saret ħabba l-ekonomija. Ħabba l-ekonomija. Ħabba l-partenzjoni ma derx kapaċi jimmaniġġja l-ekonomija ta' Malta. Tajjeb, u għalhekk ma sarx
dik wara li ġraw ċertu affarijiet li marru lura ant il-Partit Nazzjonista, għax baqa ma jurix il-kapaċità li jimmaneġġja l-ekonomija. In-nies jgħidu, jien dali għandi llum pandi, jew ħa nitilfu għax daw ma darux kompetenti, sidru huma kompetenti. Jiġifieri kif kien jgħid Clinton, it's the economy stupid. It's the economy stupid, però ġifieri waħda mill-affarijiet hija dik, u n-nies għalihom, infatti, dal-professur Amerikan jgħid ħaġa interessanti. Jgħid il-politika f'Malta saret iktar management mill politika. U għandu raġun. N-nies hemm barra rridu gvern li jimmaneġġja l-affarijiet li joltuhom. X'inhi d-distinzjoni bej li ġestixxi u tagħmel politika? Il-politika mhux l-amministrazzjoni ta' risorsi. Partli. Imma inti Malta għaddiet minn challenges kbar. Tajjeb u ta' affarijiet li ridet tagħmel. L-indipendenza, l-ħelsien, l-Ewropa. Meta spiċċaw dawk il-kwistjonijiet kbar. All right. Issa jekk tinnotaw ħafna, qed jaqbdu ma' neutralità. All right, jridu jippruvaw jgħidulna, isma' għax għandna nkunu neutrali, isna aħna daw kważi qed jippruvaw jgħidulna, għandna bżonn ta' viżjoni li aħna nitlu x'imkien. Ma aħna id-dinja x'se nagħmlu fiha, aħna li nagħmlu li nistgħu. U dak li nagħmlu aħna fix-sfera internazzjonali hija biex inġibu s-sigurtà lejn Malta. Billi niġu aċċettati bħala pajjiż sovran u li jistħoqlu ċertu hands off. Tajjeb. Allura, l-idea li xaħat jaħseb, per eżempju, il-Ġiswiti ħajamlu xi il-Justice and Peace, isma, what can Malta can contribute towards peace? Bil-ħsib huwa da, Malta tikkontribwixxi billi tipprova titkellem ġieli tressaq proposti u dal-affarijiet kollha. Imma jekk u jisemmu n-neutralità daw, ma għandax taqsam xejn neutralità. There is nothing to grasp about neutrality. Malta edha f'baħar imqalleb, in-neutralità ġabet il-assigurtà. Tajjeb għax il-pajjiżi li qabel kienu qisuna bħala parti mill-għadu tagħhom, m'għadhomx qisuna għadu tagħhom. U allura issa nibgħu naqbdu dina u netfaw hemm fuq biex konna xi talking point. U wkoll forsi għalhekk li nies daqshekk disillużi mill-sistema politika għax isu l-affarijiet kbar li kellna nagħmlu bil-politika millihom kif semmejt inti indipendenza, ħelsien, repubblika. Disillużi nies huma iridu li l-affarijiet jiġu maniġjati. Ma issa m'għandniex tir kbir. U allura isom in-nies qed jgħidu għalfejn ħan nipparteċipa jekk m'għandniex biex l-stakes mhumiex għoljin biżżejjed. Il-politiċi jimmobilizzaw in-nies. Tajjeb, jiena meta kont l-iskola fis-64 kont l-iskola. U jitkellmu dwar l-indipendenza. Tajjeb. Jiena bħala wieħed li ħiex mill-iskola delwaqt. L-indipendenza kienet challenge. L-Ingliżi għajdunna, jgħajtu indipendenza tmutu bil-ġuħ intom. Jina fatti ġimmur konferenzi barra, nirreferi għal di, naqrawx għalunna l-Ingliżi, biex għadhom marajna, għadhom issa jgħajdunna, għadhom problema ta' obesita Malta, mux tal-li ma mitnix bil-ġuħ, l-Ingliżi minna, tal-li jgħajruna li ħannek tarħoċni fl-Europa. Sewa, ġifiri, da, għalix, imma aħna konna, f'dina, min jgħajduna, immutu bil-ġuħ, aħjar jek nil-dipendenza, għax nistaw neħdu fidejna il-rigni u nimmanġġjaw jekk se kunu dipendenti. Għamil dipendenza nimmanġġjaw aħna, biex immaġġaħat tiħora lina xidu namlu. U għalek, 21 ta' settembru, jien kontem biex nara l-bandera nizla Angliża bit-tama li aħna issa ħanibdew triq ġdida, triq aħjar. Tajjeb, challenge kbir, imma jiena rrid li Malta issir indipendenti. Għax ma stajx nara li stajna naqpaw taħt l-Ingliżi kif konna.
Minn kriżi għall-oħra. U l-maġġoranza tal-poplu l-eriet, l-indipendenza kienet saret b'referendum konsultattiv. Iż-żewġ partiti kienu kompletament il-ħinsa referendum kien ma kienx dwar l-indipendenza. Il-referendum kien dwar il-Kostituzzjoni tal-indipendenza. Sewa. Allora. Dwar l-imxorta ta' indipendenza. Le. ħafna bdew idawruh, jekk hux dwar l-indipendenza. Imma l-mistoqsija kienet inti trid il-Kostituzzjoni kif qed jipproponi aborġa kienet differenti ħafna milli jekk ridniex l-indipendenza jew le. Iż-żewġ partiti l-kbar kienu ġa qablu formalment li l-indipendenza fin-1967. Deċembru ta' 67 il-Parlament Malti unanimament mozzjoni mresqa minn Mintoff, sekondata minn Borġ Olivier, vota dik li jgħidu l-break with Britain Resolution. Ġifiri aħna rridu morru għall-indipendenza. Ġifiri il-partiti kbar innuqqas taqbiltaw ma kienx dwar li għandniex nkunu indipendenti. Imma kif ħankunu indipendenti? Il-kwalità tal-indipendenza. U dik idu nagħmlu ċara x'in-nies kultant jaħsbu. U il-problema tal-Kostituzzjoni kienet għax kien la klawżoli li kienu verament tiraniċi. Per eżempju, waħda mill-klawżoli kienet tajt tagħmel x'tagħmel il-Knisja Kattolika f'Malta biex tiddefendi r-reliġjon. Ma għax taħt iċ-chapter ta' drittijiet umani. Kienet settella l-Knisja. Dik kienet għamlet minn fil-Kostituzzjoni Maltija. Eżattu, ekku. U mbagħad il-Gvern mar pass oltre. U għamel Kostituzzjoni oħra, għaw klawżola oħra, jagħmel xi jagħmel il-Gvern biex jiddefendi il-reġjun il-Knisja u l-da, ma jgħax taħt iċ-chapter ta' drittijiet umani. Mela l-Knisja u l-Gvern se ta' jitalaw il-fuq mill-Kostituzzjoni. L-Ingliżi għalunna li għalunhom. Mussena, għaske se jrisqu. Għax ma saret parti mill-Kostituzzjoni. Le, ma saritx, imma kienet parti mill-Kostituzzjoni li tresqet fil-referendum. Sewa. U allura daw il-proposti daqshekk bla sens. Għalfej referendum għadda xorta? Referendum, no, tara kemm ivvutaw. U ma vvutawx. 59% ma lejja jenu? Ġifieri, ħafna astanew u ħafna votaw kontra. Ġifieri. Ma 59% parteċipaw u nsejt kemm kienu li votaw favur. Bħala numri tittara mbagħad. Musical interludes kemm ġifieri. Minn dawk li votaw, 60% votaw favur, ba against 54%, ġifieri. Però ma tarħam l-percentaġġ ta' 54-45. Ta' ġifieri dak xejdulu. Total blank votes, valid votes. Jista' jkun u kien hemm dak iż-żmien kien hemm il-letterismu kbir, ġifieri il-probabilità li. Ma kien hemm ħafna beżaw ukoll again ta' mill-independent u għax kulħadd beda jgħid ħafna stejjer u dal-affarijiet kollha. U allura mutu bil-ġuħ hekk. U anke l-Knisja jekk ma se mbagħti u dal-affarijiet kollha. Jekk għandna dawn l-istejjer. Xiex? Ħadd bati ġifieri taħt għax u għax l-Knisja kienet kontra l-indipendenza ta' Malta. Ġifieri ma kienx favur, beżat li taħt Gvern Malti titlef is-saħħa tagħha. Għalfej, għax il-Knisja l-Ingliżi protestanti, aħna kattoliċi, biex kien l-interess tal-Gvern Ingliż li ħares jew jissalvagwardja s-saħħa tal-Knisja f'Malta. Il-fortizza. L-istabilità u l-paċi fil-fortizza. Dak kien jaf li l-Maltin kienu marbutin mal-Knisja Kattolika. U intrabat li ma jagħmel xejn li ma tiġi Knisja Kattolika. Infatti għalhekk aħna qbajna taħt l-Ingliżi li ma kenniex divorzju, li ma kenniex żwieġ ċivili. Biex tmur l-università tittaddem l-eżamen ta' religion. Alla volja kien ħallas it-taxpayer għalija, jemmen jew ma jemminx. Sewwa, ġifieri l-Ingliżi ma għamlu xejn biex jidajfu is-saħħa ta' Knisja. Li ma huma forsi għaxan għaj jifmu għad ir-relazzjoni peress li huma għandhom ir-reġina li wkoll isa il-kap ta' Knisja Protestanta. L-Ingliżi aċċettaw f'Malta li l-Protestanti ma jistgħu jagħmlu xejn fil-pubbliku.
Ġifat li kattoliċi jistaw joħorġu l-proċessjoni jagħmlu rridu jitolbu l-protestanti mistaw jagħmlu xejn. U l-gvern Ingliż meta jersqu l-protestanti lejn Malta biex jikkonvertu l-Maltin kien jara kif qalfathom il-barra jista' jkun. Ġifieri biex U li kien jimmotiva ġifieri din il-kortazija bejn l-Ingliżi u l-Knisja kien il-fatt li l-Knisja kella kapaċità kbira fl-iżom il-kalma. Minn fuq il-pulptu kella kapaċità kbira. Kella l-qrar, kella ħafna affarijiet f'idea li kellhom effett kbir. U n-nies kienu litterati ħafna min-nies. Referi, u l-Ingliżi l-Arċisqof taw rank ta' uffiċjal Ingliż, ta' brigadier. U soldat Ingliż xin jgħaddi l-isqof rid isellimlu, ma jsellimlux court martial. Referi, mux ċajt. Il-fortizza kienet kull maridu l-Ingliżi f'Malta. Fija kiex interessom iktar. Il-popolazzjoni kienet għalihom xi ħaġa ta' ostruzzjoni. Kif tħares li, ovvjament bizmin il-Knisja, iktar ma jmur iktar qed iddajjef sewwa, speċa s-seta tal-Knisja tul l-eżistenza tiegħek dejjem rajt din is-saħħa tmajna. Fl-armi l-ħar kif tħares leha? Bħala traġit pozittiv, traġit negattiv, speċa għax hemm sfumaturi naħseb li wieħed irid taħares lejhom mhijiex daqshekk clear cut. Jiena naħseb u dejjem ħsibt ħajti kollha. U dejjem kont les nikkollabora mal-Knisja meta talbuni istituzzjoni tal-Knisja naħdem magħhom u nikkollabora magħhom. Per eżempju, jiena kont koeditur tar-Radio Mass li kien ta' assis ta' Dunford Mizzi. Tajjeb, għazminti li kont ngħid il-Mass jagħmel korsijiet ta' edukazzjoni fil-politika u dal-affarijiet. Kontent waqaf Youth Travel Circle ma' Morris Mifsud, per eżempju. Sibni meta jitolbuni anki meta l-isqof Merċiqa kien jgħid li xtaq jkellimni biex jgħid li x'naħseb dwar x'inhu Malta jew anke l-isqof Cremona tkellimt miegħu fuq affarijiet. Ma għandi ebda problema, anzi jiena għalija l-ġid ta' Malta niddiskutih ma' kulħadd. Ġifieri m'għandix problema. U anke l-Artikej u gazzetti ta' Knisja għal-ġens kienu dejjem jitolbuni l-kummenti tiegħi fuq l-affarijiet li huma għaddejjin fil-pajjiż, ġifieri. Kont tisajt regolari mistieden jiena. U għax kienu jafu li jiena il-da tiegħi ma kienx jekk ma naqbilx ma' Knisja fuq xi ħaġa ma jfissirx li jiena l-Knisja m'għandix sem fis-soċjetà Maltija. Jiena nemmen li kulħadd għandu jkollu sem. Nemme fil-multikulturalizmu wkoll ġifieri li anke ħaddieħor għandu jkun rikonoxxut mill-Istat. Tajjeb, mhux biss il-Knisja Kattolika. Dej kontlarju tal-li jridu ħafna nies, imma jiena nemmen li l-soċjetà tinbidel, id-demokrazija titlob li kulħadd ikun rikonoxxut fis-soċjetà. Il-Knisja Kattolika għandha l-vantaġġ, però għax għandha l-iskejjel tagħha. Li tella ċittadini ta' kwalità. Messa se ngħid xi ħaġa li forsi taħsadhom il-dawk li jħobbu kollox il-Knisja. Ir-realtà hija li ħafna minn dawk involuti fi problemi, fi tmexxija ħażina u matul is-snin ta' governanza marru skel tal-Knisja, mhux tal-Istat. U diridu mistoqsu għaliex hu. Xi ġimgħallem fl-iskel tal-Knisja wkoll allura. Huwa importanti li għaddu mill-eżami ħalli l-ġenituri jkunu kontenti f'dal-eżami u ma ħadu valuri. Jiena student għalli darba għallina ma nemminx falla xi mort skola tal-Knisja. Jiena kelli Luċiferjan hawnhekk u l-istess qalli. Kelli Luċiferjan għalli anzi jiena kont immur skola tal-Knisja fejn il-fader vera kien ħa grazzja miegħi u kien vera xtaqni li nkompli fil-Knisja u iktar ma bdejt noqrob lejn il-Knisja iktar bdejt ninduna li jiena spiex ma nġibu kolli xejn naqsam ma' Knisja, però dan huwa punt interessanti minkejja li jiena nafu mbagħad ħaddieħor li. Seba żgur m'għandix qasam ma' Luċiferjan, l-idea tiegħek. Mhijiex ix-xirja li kont qed nagħmel. Ħoġġ naħseb fiha. Tħaddet ma' nies li kienu skola ma' dawn istess semmin. Li
speċa li kienu xukjati li dawn in-nies għamlu li għamlu, għax għallu li isma' aħna l-Ġiżwiti dejjem urewna speċa dejjem kienem be a man unto others u daw l-affarijiet bida semma xeba slogans u dawn nies jiena nafhom u nies li għandi ħafna grazzja magħhom daw li bdew jgħidu l ma nafx, ma vera hemm prevalenza għolja. Mhux veru. Għalija hija xi ħaġa l-Knisja teduka terz ta' tfal Maltin. It's not a small number, Ġifieri, u allura irdu naraw il-Knisja jiena denatta ġifieri fil-Knisja, jiena ma żammejx lura, jiena kienu stiduna mill-lum l-aġġornament tal-kleru, ma sibx ħadu għosbija, meta jiena naqra l-Vanġelu jiskomodani. Mintom ma tiskomodawniex. X'għandna ninferixxu minna dik li huma l-Vanġelu. Għandna ninferixxu li huma mhumiex qegħdin iħarsu lejn il-missjoni tagħhom veru. Mela jekk jiena naqra l-Vanġelu jgħid isma' jiena nagħmel affarijiet aħjar milli qed nagħmel. Imma jekk titkellem ma' qassix jew mmur il-Knisja jew mmur da ma jagħmilx effett. Ma jġannix moħħi jaqbes fil-ħsieb u Jien naħseb li huma ftit fil-verità, kif ħares lejn. Biex jiena ma' akademiċi nitkellem huma ftit li jkolli din it-tip ta' taħdita daqshekk impenjata. Ma' saċerdoti nitkellem, però waħda mill-iktar taħdidiet li vera tawni ħafna x'nomot kienet ma' saċerdot Father Martin Cilja. Father Martin Cilja, li jagħmel impenn ħafna tafu Father Martin inti? Ismu nafu, it-taħdida li għandi miegħu vera għal-qalbi għax jagħmel tidher li qed jagħmel impennu biex iżewweġ il-psikoloġija mat-teoloġija u qed jipprova jifhem. U qed taraħ waqt li jitkellmek qed taraħ li hu qed jagħmel eżerċizzju dak il-ħin quddiemek fejn jipprova jasal għal xi konklużjonijiet. Speċa x'ingħid, speċa qed niddefendi l-fatt li hemm saċerdoti li naħseb li jagħmlu xogħol tajjeb. Żolliem. U jiena naf minnhom jiġifieri għal ħares le jiena tgħid bħala istituzzjoni. U għaddi fil-Knisja mqassisin li jafu li għax jagħmlu tajjeb huma wkoll taħt attakk minn ġol Knisja stess. Għaliex joskuraw il-ħaddieħor li mhux jagħmel il-doveri tiegħu. L-status quo dejjem imma l-Knisja jiena dejjem ista bħal kull istituzzjoni oħra li tista' tikkontribwixxi lejn is-soċjetà. Jiena nixtieqha flok taħseb għandna din l-idea da żmien li Knisja tikkontribwixxi li titkellem fuq affarijiet politiċi u dal-affarijiet kollha biex tkun rilevanti. Taħseb il-Knisja m'għandix titkellem fuq politika? No, titkellem, imma jekk titkellem, titkun taf titkellem dwarha. Titkun taf mhux tagħmel statements, taf tagħti sustanza. U torbota verament ma' valuri li n-nies iħossu li qalet xi ħaġa ta' sustanza. Għax ħafna drabi kien qed tiġi dismissed. Dismissed. Għaliex, issa billi tgħidli li per eżempju l-isqof għamel omilija u tkellem għal in-newtralità ta' Malta u dal-affarijiet kollha. Ma jifhimx x'in in-newtralità ta' Malta. U qed jaħseb li ma Malta x'għal l-isqof li se tagħmel. Se tmur. Asmajtu jien dal-istatement. L-iktar darba li ġi fuq ir-radar tiegħi l-isqof kien meta tkellem fuq ir-rejba tal-kostruzzjoni u mbagħad xi ġimgħa wara ħareġ li biħħew nofs il-gargur. Ġifieri dawn huma sostanza rrid jien, sostanza. Ma li titkellem dwar għax hemm il-gwerra fl-Ukrajna, ma Malta se tagħmel, għandna l-armi x'inbijaw l-Ukrajna aħna. Għandna Fuq xi għandha titkellem il-Knisja skontok. Għandha titkellem jien pereżempju ta' verament x'inhu s-serq, inqas ta' li ma tħallas it-taxxa huwa serq. Għax qed tieħu s-servizzi tal-gvern huwa serq. Kemm jekk inti sinjur, jekk inti middle class, mela m'għandix titkellem dak l-affarijiet dak mhux affarijiet importanti li inti trabbi soċjetà li tħoss il-kuxjenza tagħha
li persuna jisraq il-ħadd ieħor li forsi għandu bżonn iktar għax mhux iħallas is-sem tiegħu, ma jieħu s-servizzi u ġieli jħodhom għax huwa influenti jħodhom qabel ħadd ieħor li ħallas it-taxxi. Ġifieri inti qed tajt li l-Knisja għandha toffri xi xorta ta' gwida morali, però bħalma qegħdin ngħidu wkoll li l-Knisja aktar ma jmur iktar f'udnejn in-nies qed isir inqas relevanti. Sewa. U fej qabel isu l-individwu kellu din l-istruttura ta' valuri li toffri l-Knisja li jista' jħares leha u faċilment jifhem kif għandu jġib ruħu mal-bqija tal-individwu f'dik is-soċjetà. Issa li qed tiddajjef dik il-kolonna li għal xi wħud qas biss jarfuha għas teżisti, they don't recognize it. Speċa minn fejn għandna nġibuha sal-moralità? Ġala darba il-Knisja nase. Speċa il-politiċi għandhom obbligu li jkunu morali. Żgur li għandhom obbligu. L-istat tajjeb huwa stat mibni fuq prinċipji ta' ġustizzja soċjali, ta' tmexxija tajba. Ma kollha affarijiet li riflettu moralità. Żgur li għandu. Ġifieri inti tara li inti tara li il-politiku huwa b'xi mod simbolu tal-moralità li speċi aħna għandna nħarsu li l-politiċi tagħna biex nifmu speċi kif għandna nġibu ruħna. Li għandna. Għalhekk irdhom jaġixxu tajjeb jien. U l-imxorta taħseb li l-imxorta ta' eżempju taħseb li qed jagħtu il-politiċi tal-lum il-ġurnata. Jien ma naħsibx li l-politiċi tagħna jagħtu eżempju tajjeb, ġifieri mhux tagħna biss, narawha fid-dinja kollha ġifieri li mhumiex jagħtu dak l-eżempju tajjeb. Iridu fil-fatt jibdew ikunu ħorox magħhom stess anki tmexxija tal-partiti flok tatti il-ħażen ta' dak li jagħmlu turi li l-interess tagħha huwa li l-affarijiet ikunu sewwa u trasparenti u mixin sew u l-nies għandhom iħossuhom li dan huwa li tista' tafdah. Jekk inti għalek għetlek neġaw sistema elettorali, jek ti pozizjoni, inti basta xtajt le, għax ma terbaħx. Tajjeb, u jitolbuk affarijiet li m'għandhomx jitolbuk, u tagħmilhom. Ma nistax titkellem fuq morali, fuq da morali. Jekk ma inti mhix kapaċi pozizjoni dik ma nistax nagħmilha hija, forget it. Tħabbat li xil-bib fuqha. Tajjeb. Ma jkunx hemm minn dina, ma nistax kollok ħadd bażi morali fil-pajjiż. U x'tibta fetta li kollha fuq x'tibta fetta kollha fuq psikosoċjali meta naraw politiċi li ġiburuhom ħażin u bis-sistema ma tikkastigomx, anzi ġieli tippremjhom biex l-impatt fuq is-soċjetà u anke fuq il-psike tal-individwu interessani, x'taħseb li jkun? Il-persuna li tkun f'kull soċjetà tiġi soċjalizzata minn dak li jiġri fis-soċjetà. Jew jiġri fil-familja. Inti għad titfal tiegħek jitba daħħallhom ħsieb ta' enterpriża u dal-affarijiet kollha. Inti qed tissoċjalizzhom direzzjoni. Sewwa. L-istess xiġri at the higher level issa. Plato 500 sena qabel Kristu qal l-istatu dun l-individu ma ħaġa waħda. Ekku, biex huma l-atomi. L-individu li jgħix bir-raġuni tajjeb huwa l-bniedem li se jkun ġust. L-istat li jimxi billi jeżamina u jesplora u jafeda u jkun raġuna se jkun stat tajjeb. Ġifieri 500 sena minn Kristu qala di Plato mhux il-bieraħ. U l-Greki jaraw l-element morali ta' tmexxija politika. U anki il-Knisja kienet tara l-element morali, ma l-Knisja saret poter u tilfitu dak l-standard bearing tagħha. Tajjeb.
Għax meta għaddina l-problema li il-poter Lord Acton għal power corrupts, absolutely. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. L-akbar kollaborazzjoni tas-sena għal Teatru Malta ma' Teatru Anon, dik is-siġra f'nofs ta' triq direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli, kidba ta' Manuel Mifsud, teatru jimxi fit-triq li ma jaf biha ħadd. Mis-16 sa' 26 ta' Ġunju ġewwa l-Emkas Paola biljetti minn teatrumalta.org.mt. Allura spex aktar manipulabbli. Mela, ħansaqsik dil-mistoqsija. Inti ħedimt ma' ħafna politiċi tul iż-żminijiet minn Borċ Olivera Almentov, in-nies kollha ta' madwarhom, speċa daw in-nies esperjenzajthom inti. Kif tikkuntrasta l-klassi politika ta' dak iż-żmien u l-individwi ta' ġo fiha mal-klassi politika tal-lum il-ġurnata u l-individwi ta' ġo fiha? Jiena naħseb li kienu iktar informati minn tal-lum li hija kontradizzjoni fiha nnifisha. Mhux hekk. Fil-da. L-informazzjoni. Illum informati b'mod artifiċjali għax jintaqgħu magħhom għaddejjin kollox bil-għaġla, m'hemmx jiġifieri waqt li qabel kienu jaqraw u jistudjaw u jagħtu każ ħafna biex xini l-analiżi dwar xi ħaġa ġdida. Per eżempju, intek eżempju ta' Mintov. Ta' l-għalix Mintov, għax da eżempju tajjeb. Għalix għandu jaqsam ma' suq komuni li sar li ju tajjeb. Mela għet jiddiskutu dwar l-indipendenza u xieġu l-indipendenza. Stenna da xie għallum. Għax jista twaqqaf dal-common market. U għahna ta' minn nistudjaw da xista jkun għal-Malta. Msewa, ġifiri, għet jgħidilhom isma, għet naraw xet jiġri hawnhekk, mela dana issa ħna ta' min. Naraw Malta u fil-fatt jgħid nersqu xlejħ, jkunux membri u dal-affarijiet kollha, ġifiri qed jgħid xi ħaġa da li għajdhom tiġrux ta' biex tmorru hawnhekk u tmorru hemmhekk. Ejja nistudjaw. U naħrat it-twieġeb tajlu iwa aħna notajna l-common market, qed jinteressana, tkellimna mal-Gvern Ingliż biex naraw nistgħu x'inkellmuhom. Mela qed tara mill-ewwel li naħat qed jaħsbu dwar l-iżviluppi li qed jiġru madwarhom mod ta' xi jfisser għall-futur tal-pajjiż. Illum qisna rridu nagħmlu bħal studenti cut and paste kultant tal-idejat. Ma tux każ jekk dawna u mhix ċertament bħal di tal-kuntratti ta' dik ġibnija minn barra, għamluha barra mela tajba. Rajt ħalli jiena rajt indunajt li tajba biex nagħmlu li rridu fil-ħatrit. Imma at the end of the day, anki tgħid li fin-1995-96 ma' Professor Warrington, konna il-gvern talabna nagħmlu liġi 95. Nagħmlu liġi dwar il-public sector li saret liġi oħra. Fija minna ħafna affarijiet aħna li kienu u fija nikkritikaw konna diġà kritikajna fija fil-bidu ta' qabel il-liġi fil-rapport liġi. Ikkritikajna kemm qed jikber is-segretarjati tal-politiċi u li għandu bżonn isiru regolamenti. Ġifieri, meta llum nismagħhom jitkellmu ngħid, Marja Santa, stempħu. Dak żmien il-Partit Laburista kien jaqbel miegħek fuq l-affarijiet li kont tgħid? Jiena kemm jaqbilx miegħi jew le, ġifieri, kien hemm nies li ovvjament ma kienux jaqblu miegħek li jgħiduli. Darba niftakar xi ħadd fit-triq waqafni l-belt qal li l-bieraħ ħriġ tonqok iż-żejjed int qal li. Ma jiena pereżempju sapportjajt lil Tony Abela u Lorenz Mintov meta tkeċċew mill-Partit Laburista. Mort fil-miftuħ is-sapportjajthom. Ma blix miegħi, mhux miegħi. Ma ġifieri, jiena at the end of the day dejjem
Id-differenza tiegħi hija li jiena mhux it-tip li pereżempju irrid noqgħod nagħmel storja noqgħod nidher fil-gazzetti biex nagħmel li ngħid li għandi ngħid u dejjem. Issa jkun nagħmlu bil-metodu tiegħi. Bil-ċempel jew. Bil-ċempel jew daqshekk, jiġifieri ngħid da. Takar meta Tony Abela kien sir Reġen Party kien intqajna morna ħadu beda jgħidi b'se jagħmel u jiena jgħatlu Tony għamel dak li tost li għandek tagħmel. Tlu dak ġifieri at the end of the day, mbagħad minn naħa l-oħra dejjem żammej distakk. Ġifieri li ta' tgħidli fejn joqgħod dak il-politiku jew minnu da x'jagħmel jew jiena dawk distakk żammejtu. Pereżempju, ħabba li kien rabbejda relazzjoni ma' Mintoff li kienet relazzjoni tajba minnaħa tiegħu miegħi, jiena qatt ma mort id-dar tiegħu. U kienet għażla konxa tiegħek li ma tagħmilix? U qatt ma stidinni, jiena qatt ma kont semmur. Għalfejn li inti kont tara l-world tiegħek bħala. Jiena kont nara l-tiegħek bħala bniedem li rrid jaħdem għall-pajjiż u darbak qalli hu. Għalli inti trid taħdem għall-pajjiż, għalli għandi ħafna xogħol għalik. Però meta ma kienx jagħtik solt. Ġifieri għall-pajjiż se taħdem inti, daqshekk. Okay. Però hemm xorta stejjer ta' nies li kienu qrib minn tof li b'xi mod irnexxielhom jakkwistaw ir-riżorsi. Kif kienet tiġri dik? Kienu nies li rridu jakkwistaw ir-riżorsi. Minn tof kien jaġevola dik il-ħaġa, kienet tiġri minn wara daru, kellu nies li kien jafda li ma kellux jafda, kif ġrat? Darba minn tof wara meeting li kien hemm ħafna nies li suppost kienu qrib tiegħu. Meta kont għalli poġġi. Bada ħaġa għalli, daw ta' tixkasom ta' għalli, daw għalli nżommu biex ma nafdomx. Għalli kien jgħid affarijiet kultant li da kont Linja tal-Godfather dik le? Nżommu biex ma nafdomx. Ġifieri, il-fatt li kont toqgħod tidderma minn tofu dara fejn ma jfissirx li minn tof ma jafx inti, minn tof kien ikun jaf kollox dwar kulħadd. Meta xi darba prova jilabni ġifieri. Meta għalli mill-ewwel għalli. Fetaħlek għajnejk hu. Għalli ara ma tinkwetax għaliex kollox naf li mhux veru, naf li m'għandekx taqsam. Ġifieri din in-narrattiva ta' Mintoff li lejn l-aħħar tal-karriera tiegħu il-partit, il-pajjiż ħarablu minn idej, ħadu ridni jew ċertu ridni f'idejhom nies bħal Loresant, nies bħal Wistin, ta' falmet najlek miż-żejtun. Wistin Abela li kellhom reputazzjoni, biex l-aħħar kien hemm il-każ ta' Lino Kaw kien inqataw hekk. X'tagħmel minn dawn in-narrattivi kollha inti? Dawn in-nies kollha qegħdin fil-partiti. U mintof mhux se ngħidlek ma kienx jaf bihom, infatti wara li ma rridx ikun lil Loresant ikun lider tal-Partit Laburista. Esprima dik ix-xewqa. Kien ċar. Li ma rridx li jkun il-lider tal-Partit Laburista. Fl-inforum kien espremija di. Espremija kif għatlek l-ewwel, bil-fatti, mhux qala hekk. Billi daħħal Emerson Bonnici, għax kien jaf li Emerson Bonnici żgur jeleb iċ-challenge tal-Loresant. Kien jaf li n-nies kienu il-Emerson Bonnici bħala bnidem ġenwin u dal-affejt kollha. U allura għalhekk daħlu. Biex nies bħal Loresant. Talhom saqgħu. Għalfejn qatt ma kienx jieħ mill-partit il-Loresant. Naħseb il-Loresant kien iktar organizzat milli kienu ħafna jaħsbu, allura kellu ċertu saħħa li ma kellux ħadd ieħor. U dika tagħmel differenza kbira. Stakar li kull leader xi żmien jew ieħor ħejbda jmanja. Okay, ġifieri di l-idea li xaħat jista' jeqpa' leader anki jekk tieħu l-Adenauer li kien meqjus bħala l-missier li qatt il-Ġermanja u għamel spiċċan disgrace.
Tajjeb, għax ħalla il-partit tiegħu jirċievi flus li ma ġewx iddikjarati kontra l-liġi tal-finanzi u da affarijiet kollha. Ġifieri. Adenauer kien dak? Adenauer. Mhux dak li preċeda l-Merkel. Le, Kohl. Kohl jidher, Helmut Kohl kien. Helmut Kohl. Ġifieri spiċċa da xejdulu, spiċċa disgrace finalment għal avoja meta għamlu kif jixraq xamel ħafna xogħol għal-Ġermanja funeral kbir. Imma xrid ngħidlek jiena leader huwa wkoll se jagħmel l-affar. Il-leader irid jalaq għajnejh. Għax inkella jiena kont ktibt artiklu, meta Gonzi sar, ma jafx Gonzi ħanajda l-ludi. X'inhu? Ħanajda l-ludi, Gonzi ma jafx da. Ma jafx bija di. Meta Gonzi sar deputy leader, jien kont ktibt artiklu. Kien jismu il-politika u r-reliġjon ma jmorrux flimkien. Dak ir-raġuni kienet li nkelli rispett lej Gonzi, lej Lorenz Gonzi. Kien bidem għalija onestu, sinċir u da affett kollha. Imma kont naf li daka kien salib li sir leader. U meta darba issir leader, tispiċċa tittamel ħafna kompromessi. Ma żewġ partit maqut, ma tagħmilx il-kompromessi. Ok? U hekk ngħid fl-artiklu ġifieri. Għalhekk, ġifieri waqt li kont qisu kien tal-Azzjoni Kattolika u bħala bniedem kelli rispett lih bħala bniedem ta' integrità. U taħseb li ġifieri li Mintoff da li kienet jagħmel b'Dorisant, kienet jagħmel dan il-kompromess. Bħala bniedem li wkoll inti interessat fl-istorja politika, meta tħares lura taħseb li kien kompromess għali? Le, qatt ma. Mintoff kien ibati ma' żmien tinduna. Mill-fatt li dawk li kienu fl-aqwa tal-ġlieda kien qishom bħala il-mimmi tiegħu. Il-Lorisant kien l-ewwel li ħall interdett. X'kien, sorry? L-ewwel wieħed ħall interdett. L-ewwel persuna li ħadet l-interdett il-Lorisant. Tajjeb. Issa, kemm kien jirrispetta l dawk tal-58 li marru l-ħabs u għenhom u wara kif jiftaħ xi ħanut il-ċal u kien dawk biex nagħlek il-bib tiegħu kien miftuħ għalihom dejjem. Tal-58 li marru l-ħabs minħabba l-irvellijiet. Ħabba l-irvellijiet. Ma dawk kienu nies evidentament violenti. Ma kienux violenti fis-sens ta' li rridu jkunu violenti, dak kien parti minn strateġija politika. Ma fimni, kien kultant jiġri li titturi li inti m'intix kuntent taħt il-ħakma barranija. Issa daw ma qatlu l-ħadd bażikament. Mwalbu l-ġebel wasal l-pulizija. Imma ħafna minn daw li interpretaw dikin dawk l-irvelli, interpretawhom ħażin. Infatti dawk ġurnata li damet dik il-ġurnata ġeneral strike. U l-idea kienet li jekk inti se tagħmel azzjoni bħal dik, l-international media ħatati kasek. Sewwa, jekk inti twassal li dal-poplu żgħir huwa oppressat. Għalhekk huwa ta' min jisma' dak li qal Mintoff qabel l-irvellijiet, meta qal mhux hekk potaħ preċiż bejbet u ieħor sewwa. Qal illum il-Malti jrid juri, li les li ġiret, il-ġiret tiegħu mhux ta' ħadd ieħor iktar. U juri m'għadux ġifa u dal-affarijiet kollha. Għax jintbagħat messaġġ lill-Ingilterra. U li dak iż-żmien kienu Malta tiġi wkoll diskussa fil-United Nations. Li Malta l-affarijiet mhux tajbin, rridu l-indipendenza, rridu naħilsu mill-Ingliżi, u ovvjament tattira l-irvellijiet jattiraw l-international press. Dik kienet it-tattika ta' Mintoff ġifieri li għamel. Infatti Mintoff kien inkwetat li xi ħadd iweġġa jew ħadd jiġilu xi ħaġa. U da infatti meta s-soldat Ingliżi dew se jċaqalqu u l-ħadd ġjornat lura d-dali id-daru. Kien jista' jkun. Kienet iktar stant politiku mill-li. Iva, kien stant politika li retturi ġifieri li s-sistema
Ma l-Maltin ma se jaċċettaw iktar. M'hemmx mod ieħor li tirribella. Biex morru l għal daw nis li minn tof kien qis il-mimmi tiegħu. Tajli li huma nis li kienu parteċipi fl-irvellijiet, però huma wkoll nis bħal Lorizant. Speċa nis bħal Lorizant. Daw tal-irvellijiet nifhimhom, fis-sens li daw hemm sfumaturi li forsi wkoll huma patriottiċi. Però Lorizant kien ovvjament opportunist. Ovvjament, naħseb li beda tajjeb jiena. Mbagħad dak il-poter huwa ħaġa perikoluża. U l-karattru tiegħek, il-fatt li ssipruħek ibbekkjat u dal-affarijiet kollha qed iktar arja. Per eżempju, il-Lorizant kien irnexxielu jdawwar maż-żmien ħafna min-nexxija tal-Jamaicans Union f'nies li huma parenti tiegħu. Sewwa, ġifieri wessa s-saħħa tiegħu, il-poter tiegħu. Kif kien jasal biex jagħmel dawn l-affarijiet? Kien billi jintiemida jew kien strateġiku? Jew it-tnejn insomma. Naħseb li kien hemm żewġ elementi. Tifhem. Kellek interazzjonijiet miegħu dal-bniedem? Jiena interazzjonijiet kelli fis-sens li konna nintaqgħu nitkellmu ġifieri. Infatti l-aħħar li kellimtu kien xi ftit qabel miet. Kien il-belt, u jien kont il-belt u nħoss xi ħadd twieqa fi ħari taf kif tħoss xi ħadd ħares lejk, kien kont biex fit-triq għandi teatru u dort nara lilu. Mort inkellmu kellimna ġifieri. U darba kien hemm professur barrani mikteb dwar Malta rid jintervistah. Raġajt l-intervista miegħu, ġifieri mhix problema. Jiena il-da tiegħi huwa l-inkellem kulħadd meta Adrian Delija li darba kien u rid iħeġġeġ biex in-nies joħorġu għall-politika, kien ġejjin l-elezzjonijiet tal-kunsilli. U talabni murnati lecture biex najdu ma xuwa importanti li jiedu sen fil-politika. Mort namlu ġifiri. Labour Party dikinar stess, un-bat minn tlaqt minn mort Labour Party nati lecture fuq il-Parlament Malti l-dawk tal-lead. Ġifiri, jek ta' jena kun minn jajdli biex immur u nati. Bħalma t-lewa anka knisja ta' nħoss li. Li interessati speċa minn l-interazzjoni miegħu, x'impressjoni ħadd tal-bniedem. Jiena ġifieri, per eżempju, u kien mhux biss kien talabni mmur miegħu jien qatt ma rid immur f'ebda segretarjat u f'ebda ministeru għax qed tinżomm il-libertà tiegħi u jiena l-vokazzjoni tiegħi qed li nagħllem. Allura darba minnhom pereżempju nirċivi nota id-dar mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li kien ukoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin nhar it-tnejn qal irrapporta il-Foreign Office. It-tnejn filgħodu jimort l-iskola mhux il-Foreign Office. U ħadd jgħidi tafsi għamillek minn tof dak mort. Tom jiena għamilt rid insir teacher, għamilt il-kors tat-teachers, dik hija l-vokazzjoni tiegħi, u mhux se nitlaq minn teacher. Konna qed nagħmlu dak il-contrast and compare. Ħanelek, lestu dan il-contrast and compare ta' il-politiċi ta' kizmien u l-politiċi tal-lum. Nasbu mbagħad nistgħu ngħaddu għall-patruni jistaqsu. Iva. Ma nafx mistoqsijiet minn il- Għax issa bdejt ngħajja. Patreon Patreon. Community. Anke jena jiftit qed nindunaw. Misfajr jgħid li hemm wara ġurġi. Mela, nistaw namlu speċa x'naħseb parti minn dan ir-rendi kont huwa wkoll ix-xorta ta' nies li qed tattira il-politika u mistoqsija kemm xejn iktar diretta l-irwol tal-università fit-tiswir għax daw kollha gradwati. Lekk dik hija dejjem dak, imma aħna Malta il-korsijiet huma magħmulin l-università biex iġib degree. M'hemmx il-public policy dak kienet is-saħħa tiegħu u għadha sa ċertu punt. Għalkemm meta provajżiet in-numri inħoss li inti lef ċertu level u jekk ikollok tintervista studenti ex tal-public policy,
issib li huma di kienet parti mill-formazzjoni tagħhom. Tajjeb li jekk huma se jkunu fil-private jew public sector, u jkunu l-integrità tkun parti importanti mill-ħajja tagħhom u li jaraw li jkontribwixxu. Ġifieri aħna kellna challenge intellettwali li hom ukoll biex huma ikunu jistgħu. Ħafna mill-lecturers illum il-ħed tal-public kien student tiegħi, Professor Warrington kien student tiegħi. Warrington kien student tiegħek? Eżattament, ġifieri kien ħafna anke politiċi li kienu studenti tiegħi u nies oħra, ġifieri. Il-kritika li qed tagħmel għall-politiċi tal-lum qed tgħid li jisma' jisu fi żmien passat kienu jaqraw iktar, kienu jixtarru iktar, u kienu jisimgħu iktar u mbagħad għamilt isu dal-moviment bil-mobile meta tarhom bil-mobile biex ta' hemmhekk għaliex qed tippunta li ċertu superfiċjalità. Hija s-sistema mhijiex donna issa neħħitilhom donnu saret iktar faċli. Imma neħħitilhom ċans li da xejdulu li huma tiġix tgħid li toqgħod taqra fuq il-mobile l-artiklu bis-serjetà waqt li għaddej driver tiegħek jieħdok x'imkien joda l-affarijiet kollha u tista' tixtarru u tagħmel. Ma intix ħad tagħmilha. Allura Intix qed tkun nostalġiku. Mhux qed qarraq bik il-nostalġija. Jiena bniedem dejjem ngħid li hemm periklu li tkun nostalġiku. Tajjeb, infatti dejjem infakkarhom li aħna meta konna żgħar, speċjalment jitkellmu dwar iż-żgħażagħ, naħsbu li aħna aħjar miż-żgħażagħ tal-lum. Aħna probabbli konna aħjar għax kellna l-inqas opportunitajiet biex nagħmlu ħażin li għandhom illum. Għax kieku kellna ċans kon nagħmlu bħalhom. Ġifieri ma naħsibx li ġifieri hemm il-biżgħat tkun nostalġija, però jiena ktibt tal-Parlament. Studjajt u qrajt id-dibattiti politiċi. Għamilt reżumé tagħhom. L-istoria tal-Parlament hija l-istoria ta' Malta fil-Parlament. Tajjeb. U għamilt ġifieri reżumé tagħhom. U nara l-kwalità tad-diskorsi. Għandek membri li kienu jitkellmu għax biex jidru li jitkellmu. Imma kellek numru kol ta' li jitkellmu tajb ħafna. U jgħidu affett sustanza kbira. Illum il-Parlament għandu bżonn jerġa' ikollu n-nies li qegħdin jippreparaw ruħhom u għad-dibattiċi l-affarijiet kollha. Però l-Parlament Malti illum għandu ktar sfidi, il-parlamentari għandu ktar sfidi, però m'għandhomx is-support li jsibu parlamenti barranin. Barra minn Malta inti tmur għand f'uffiċċju u tajdhom jien rrid ir-riċerka fuq di, jagħmlu dak ir-riċerka u jtu lek tistudja tpreparaw liġi aħjar. Hawnhekk irdu jagħmlu kollox huma bażikament. Ġifieri, allura barra li jridu jaħseb il-kostitwenza, jridu jkunu parti attivi f'dak li qed jiġri kuljum. Ħafna minnhom full-timers band oħra. Full-timers band oħra. Allura jiena għalhekk favur parlament full-time, ġifieri. Taħseb li għandna speċi għandna bżonn inċekknu l-Parlament u dawk ir-riżorsi li bħalissa timmorru u forsi qed nistaqsik tagħmel eżerċizzju ekonomiku naqra late in the day naf li nparlaw. Kemm nparlaw xierba sigħat il-Parlament minn żidu il-numru tal-kumitati sar li hemm iktar xogħol ukoll. Ġifieri da. Jiena ma nixtieqx li jekk jiddeċidu xi darba jċekklu l-Parlament li narmu barra xi mekkaniżmu xi ħaġa biex ikun hemm iktar parità bejn il-genders. Inti il-mekkanizmu tal-ġeneru favorih? Jiena favorih tiegħu għax li wieħed li sissa nistgħu nagħmlu. Ma taħsibx li ħajx l-iktar ħaġa li turtaqni dwar di, again tmur lura naħseb naqblu setajt imma. Tmur lura għal-partiti jagħmlu li żikk iridu speċa li tiġi mill-fatt li meta tħares lej il-numri throughout is-snin, inti tara li l-elettorat jivvota skont dak li joffri l-partiti, jekk il-partiti joffri 28 nisa rġiel,
l-elettorat jivvota 28 nisa rġiel. Ġifieri jaqbad dik il-pool u juhu in proportion tal-pool. Jiena naħseb li kellu jsir jekk vera xtaqna li nfittxu din il-parity li l-partiti ikollhom jitfgħu fuq it-ticket jekk mhux 50-50, 45 u 55. Imma minflok nerġgħu nitfgħuha għandna fuq l-elettorat. Għax aħna ma solvejniex il-problema tan-nisa fil-politika. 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 In-nisa Maltin għandhom ħafna ostakoli għal-politika. L-ewwel nett għandna ħafna min-nisa ovvjament iġorru responsabilta kbira għall-familja. U dawk li jixtiequ jorġu għall-politika għandhom inqas ħin li huwa riżors importanti. Għandhom inqas kultant ukoll riżorsi ekonomiċi għalkemm dik qed tinbidel ukoll, imma ċertament fil-passat waħda mill-affarijiet li n-nisa kellhom kien jiddependu aktar fuq ir-raġel biex ikollhom riżorsi ekonomiċi biex jinsaw il-kamp. It-tieni ħaġa li kif in is-sistema il-kandidati jmorru u naf nisa jien marru jħabtu l-bibini ġifieri u ġew trattati ħażin ġifieri minn irġiel. Rridu naħsbu fuq dwar dal-affarijiet u nindirizzawhom. U rridu nagħtu aktar exposure in-nisa f'dik li huma rappreżentazzjoni tal-partiti. Jekk tinnota l-partiti vera ikollhom mara titkellem u kważi dejjem ir-raġel huwa il-protagonist biex jressaq dak il-complaint li jressaq dik il-partit jew da. Mela aħna rridu nduru biex nipprovaw naħħu daw l-ostakoli lin-nisa. Ma neħħejnihomx, allura jiena nippreferi li nara n-nisa fil-Parlament jagħtu kontribut. Allura għalhekk il-mekkaniżmu l ħaġa li għandna ngħidlu iva. Ma naħsibx li huwa l-unika ħaġa li għandna. Jien naħseb li hemm ħafna affarijiet oħra li stajna nippruvaw li. Imma tindirizza l-affarijiet li qed ngħid jien ukoll jiġifieri. Eżatt. Jien naħseb fil-verità naħseb li qed niksu problema ħafna iktar profonda kulturali, ekonomika, soċjali. Karta pesta biex nedu isma' le. Il-mekkaniżmu qed jorbot b'tama. Barra minn Malta hemm min għamel mekkaniżmu. U irnexxew. Sewa, l-lum hemm tista' tgħidli li ma pajjiżi Skandinavi pereżempju. All right. Mela inti irnexxew tagħmlu l-kwotas u għamlu l-affarijiet u rnexxew. Għaliex in-nisa daqda sabu li jistgħu ikollhom sieqhom ġewwa. U allura jistgħu jipproġettawlu minn nifishom. Mela, issa sta anki għan-nisa li hemm fil-Parlament li juru il-kwalitajiet tagħhom. Il-biża' tiegħi hija li ma jippruvawx jimitaw il-politika tal-irġiel. Tittama li ma jagħmlux hekk. Nittama li ma jagħmlux hekk. Għaliex in-nies ma jarawx differenza. In-nies jridu juru li hemm xi ħaġa differenti. Li huma riżorsa politika li distingwi ruħa mill. Eżatt. U it-twemmin tiegħek li dan huwa possibbli li teżisti tip ta' politika li tista' tiġi li tista' tkun prodott ta' nisa. Min fejn jimnebħa. Ġifieri inti taħseb li pereżempju għax in-nisa huma aktar empatiċi għandhom il-fakultà li jagħmlu politika aktar soċjali pereżempju. Jew il-kif jagħmlu l-politika. In-nisa għandhom esperjenzi differenti mill-irġiel. Kif inhi s-soċjetà Maltija, ħafna nisa għandhom subajhom fuq ħafna issues li jolqtu is-soċjetà Maltija. Jiena ktibt artiklu fuq in-nisa u l-politika speċi Searching for a Role kien jismu. U naħseb tistgħu ittellawh ukoll da ġifieri, Women and Politics in Malta. U fejn jiena ma naqbilx li mara tmur għall-elezzjoni tajt isma' ta' għax jiena għandi tfal, allura nifhem fil-familja u da.
għalija mhux dak, il-mara jekk hija ekonomista turi l-kwalitajiet tagħha ta' ekonomista. Li pretendu li n-nisa jkunu fuq l-affarijiet li huma ta' social care u dal-affarijiet kollha, ħanħalluhom maqfulin fil-kaxxa ta' li dejjem ridna ħalluhom. Tajjeb, ma jnek marajja ekonomista, irrida turi n-knowledge tagħha ta' ekonomista u turi wkoll problemi li aħna l-irġiel ma naħsbux dwarhom. Anke fil- U x'taħseb li huma dawn il-problemi? Jista' jkun li, per eżempju, ħana ngħidu hekk, jirrappreżentaw in-nisa li l-irġiel tagħhom huma nisa li, per eżempju, miż-żewġin ma ħadmux u għandhom issues tagħhom, jirrappreżentawhom daw l-issues u jaraw ekonomikament kif ibijaw mal-budget, per eżempju, biex ikun hemm il-policies għalihom. Ma dak il-każ ishom mhux xorta defsu lilhom infushom f'ekonom. Ejja, imma dak parti minna, imma mbagħad jistgħu jitkellmu dwar alternattivi ekonomiċi li billi ħafna fil-business huma rġiel. Tajjeb, ma jistgħu jitkellmu dwar il-green economy, per eżempju, hemm tant affarijiet, imma mhux jippruvaw jirrepetu dak li jiġri. Dak li marriċ jien. U nemmen li għandhom il-kapacità ħafna psikoloġisti, ħafna affarijiet illum, l-lum il-nisa m'għadhomx il-nisa li konna qabel. Jien infatti kultant meta l-istudenti l-ġuventur ngħidilhom jekk qed taħsbu ħadd iżżewġu l-lomkom għandkom żball. Illum inbidlet il-ħajja. Għax ħafna jippretendu se jmorru d-dar jaqgħu kif kienu b'hom tagħmilhom l-ikel, ħassilhom dal-affarijiet kollha, iżżewġu l-lomkom ngħidilhom għandkom żball, il-mara l-lum. U dik, tiftaħ li kodma. Mela, fil-sens illi xi ħaġa li għaddit li minn moħħi waqt li konna qed nitkellmu kien it-teorija ta' Derek Heim fuq is-suwiċidju anomiku. Fej li nissuspetta li Malta qed ngħaddu minn dan il-perjodu fejn inti kellek il-Knisja jisa sfrundat, kellna boom ekonomiku qawwi f'kuntest ta' il-gender roles ukoll m'għadhomx li kienu ta' ġenerazzjoni ilu. U speċa naħseb li anke l-fatt li ħafna nies qed jiddeċidu li ma jivvutawx, hija wkoll isa tibdila vera rapida ta' dak kollu li qabel kien jankrana mas-soċjetà. U ninkwieta li din ħaġġib ħafna ansjetajiet, ħafna nies li ħajħossuhom mitlufa u naħseb xaġa li nisma' aneddotalment, speċa statistikament vera, però li hawn żieda pereżempju fl-użu tal-kokaina, hawn splużjoni għajduli. Nista' kol tiġi mnebħa mill-fatt li il-Malti tilef this sense of connection with society. Jena naħseb li l-lum ġifiri l-użu ta' droga. L-lum kuħat jafx ta' millek id-droga, jekk għaxat ma jafx u ignorant. Pesmu, ma tistax tajdu. Ġifiri jaf li għajsi dipendenti. Jena meta mort l-Ingilterra, ġejt viċin id-droga, għabel kienet Malta. Ġiri esperimentajt? Le, għasat. Infatti, waħda mill-affarijiet li jena ma namilx, u anke l-Ingilterra skoprejt kemm jixorbu. Tajjeb, mela dawna inti mintix tal-affarijiet tiegħek jekk issibt ma tmurx il-pub u tixrob sakemm kont dak iż-żminijiet. Illum qed jagħmluha Malta di. Tajjeb. U jiena kont ngħidlhom jiena daqshekk nixrob tnej laqt. U kien jiena irid twelid ġo familja. Nimdu kon żgħar kelli naħdem. ċa dipendenza. Marriċ nżid id-dipendenzi. Dipendenza waħda hija biżejjed għalija. Li ma stax ngħaddi mingħajrha. Tajjeb, mela l-insir dipendenti fuq id-droga, fuq ix-xorb, fuq l-affarijiet ma naċċetta qatt. Però għandek kummentek fuq daw il-bidliet soċjali, politiċi, kulturali, rapidi. U rajtek it-tella xi ħaġa fuq drogi. Ma nafx jekk niksib xi ħaġa utli għal din il-konverzazzjoni. Skużani, prosfidi. Jiena li ngħid huwa drogi jiġifieri kulħadd jaf x'inhuma u x'effett għandhom jiġifieri. In-nies iridu igawdu
too extreme. L-idea li verament da s-sess tittamlu sess, da tittamlu il-xorb tittamlu jitellak illa. Ġifiri, hemm din attitudni li you want 100%. All the time, All the time. Mhuwiex possibbli, kollox. Ġifiri, jiena għadha l-affarijiet għallimt ħajti kmieni kienet li hemm affarijiet li jiena inutli nipprova għalihom għax mhux ser nexxieli. Tajjeb, li hemm ċertu affarijiet noħdhom biċ-ċajt jiena, niċċajta fuq innifsi. Forse fil-bidu rajtuni li għandi sense of humor, ma bidejna hawnhekk, għax dejjem jistidnuni fuq affarijiet serji li qatt ma jistidnuni u jħorġu s-sense of humor tiegħi li huwa kbir ħafna. Dejjem serjetà jiena għal xi raġuni. Imma anki l-affarijiet li laqtuni tallimt niċċajta dwarhom jiena. Qed tifhem, jiġifieri flux noqgħod ngħid wara kemm jinżvinturat u wara kemm kont unlucky u dal-affarijiet. Nagħmel ċajtiet fuq innifsi jiena ġifieri bihom dal-affarijiet. Okay. Gratta self-irony u self-deprecation. Ma mux li waqqa li l-nifsi u da, naf xed namel jina, naf li jina għandi daw il-nuqqasiet, għandi daw difetti u they are there u inut li nqoddu nistaħbew dwarom. Per eżempju, jina nċajta dwar it-tul tijaj, per eżempju, xat jgħid li jgħadkom d-għad li ma mur biex noqod kullum kien. Tifem, ġifiri ma ħambex. Xorta kessirt l-sidġu, Xorta kessirt l-sidġu. Deka rekord, Mil-mara musta najdila, għaxin kella dita stretta se nispiċċa. Tasbet segwi l-mara ju? Le. Le, ma segwix la M'għandix Facebook, ma t-interessax huwa. Le, la Facebook, la Spotify. U aħjar biex għax ma tidħol id-dar un battu argumenta miegħi. Fuq dik u l-oħra. Jaġibni għawla. U jien issa mbagħad biex norqod għax naqpa ħajja se pora. Tammur id-dar. Ma nitċajta, l-mara tiegħi fil-fatt għandha sensu humor enormi u jinowej kull-jum nitqu ħafna daħla fl-imkien. Għalek taħseb għadkom fl-imkien? Naħseb għadam raġunija u li ma nħedux għalina ħna. Ġifirina l-inkija u tinkirili sal-bira stess minn setarana fuq il-bank. Għazibna zewx namrati, mux t-nejji zewx t-xjuħ. Ma, dawk huma l-affarijiet li jina najt. Ħaddieħor jista' da jekk jaċċetta li messaġ kollok 100% għaliex inti l-ħajja kulħadd tittieħ package isa. Tajjeb, u jew aħna żewġ professuri fil-familja Perotta. Il-loġika tajlek li ma kenniex insiru professuri aħna. Aħna ma ħriġniex mill-iskola u morna l-università. Aħna ħriġna mill-iskola u morna naħdmu. Għax idna ngħinu d-dar. Tajjeb, aħna morna tard l-università ħadd ieħor. Sewa. Imma ma qatt ma qodna ngħidu għax hekk u għax hekk jew kellha nippruvaw nimbuttaw beyond is-sitwazzjoni. Għamilna skont il-datana u mxejna bihom. U biċċa mxejna u da. Għalhekk ma nifhimx li ċertu nies ma jistgħux jaċċettaw li huma rridu jkunu huma stess. Jiena ma rridx li xi ħadd jgħidli ilħaqt minħabba dak. Ħabba li naf il-dak u naf il-ieħor. Dak insult kbira lija u fiża kbira. Tajjeb, jiena rrid ngħid li l-ħaqtax ħaqni nilħaq. Fejn jiena offrew li affarijiet li ma sejx li jiena. Tajjeb, għattilhom no thank you. Mhux tajjeb. U nemmen li n-nies jistgħu jagħmlu għadi. Imma n-nies iridu kollox. U jridu jieħdu shortcuts. Imma jien għandi nuqqas ta' rispett mbagħad li dawk in-nies li nkun naf li ħadu dawk ix-shortcuts. Għaliex, u ħafna minn dawn in-nies iridu kollox, għalhekk mbagħad qisu s-soċjetà Maltija ma m'għandix direzzjoni, għax iridu kollox u jridu hemm dak is-song ta' Queen, le? I want it all and I want it now. Kem tħalt. Tajjeb. Ġifieri, you cannot have it all u sometimes you cannot have it now. Għandek xi statistika fuq il-drogi? Mela, cocaine remains the most used drug in our country.
which may be due to an increase in its purity to 48% in 2021. The report shows that in 2021, around 106,000 syringes were distributed by healthcare centers, an increase of 3% compared to the previous year. Mela, l-ħar mistoqsija naddu għal-patruni staqsu, jew ġatta di provajt il-biħa. Naddu għal-patruni. Le, tal-axħar, vera tal-axħar, mela. L-ankra tal-religjon minħallet. Jisu l-ankra tal-tribalizmu għettinħallu kol. Il-bastiment li huwa Malta issa qiegħed isu tiela import f'dinja fejn għandek il-globalizmu, l-AI, għandek qed nistaqsu mistoqsijiet il-bniedem qed jistaqsi mistoqsijiet fundamentali fil-punent fuq il-ġeneru. Il-ġejjieni ta' Malta f'dan il-kuntest kollu x'inhu? Il-verità hija m'għandix idea. Għaliex ħafna affarijiet hija unispali xogħol minnhom l-affarijiet qas jifhmuhom iktar illum. Qas ilaħqu magħhom. Ħaseb kemm inħoss li nista' ngħid x'ikun il-futur. Jiena li nixtieq nara huwa li dawk li qed jedukaw jippruvaw jispjegaw il-kuntest. U l-oħrajn minn qed jitgħallem jista' iħares u jiddeċidi x'futur irid joħloq. Ringrazzjak tal-ħin tiegħek. Qabel issa ħanaddu għall-aħħar parti. Qabel l-aħħar parti immur it-toilet. Anke jiena nibżgħu immur kaxxa baxxa ma marrex kont qed nilab naqgħaddi l-logħba ta' minn ħajda l-ewwel. Nafnik. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-funrun tal-Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Ma, il-patrun istaqsu meġuba lilkom il-ħbib tagħna tal-Maple preċiżament mis-sourdough li kien l-aqwa sejba kulinarja tiegħi dan l-aħħar ħafna, ma nafx, mhux snin, ma reċentament jien ħobs ħobbu ħafna u sourdough huwa l-unika ħobs li nikol kemm nikol minnu ma jġibniex biex ta' jisni ma nafx bużżieqa ballun tal-beach ball. Ballun tal? Insomma, qed tifhmu hemm tomit varji, insomma, sandra tomato, zabbuċa, eċetera, jien prefer neutral biex imbagħad nkun nista' nindukraħ kif jien. So, it-tomit huma walnut and hazelnut, American mixed chorizo, chili flakes, red wine granduro, sandra tomatoes, black olives. Ma black olives għandu isem partikolari. Ma jinfokx għax għandu l-glycemic index baxx ma jtellaqlekx l-insulina, allura li u tajb ukoll tal-għabba konet tkun l-konverzazzjoni. Biex tanti il-carbs iktar ma jkunu sempliċi, iktar kollok insulin spike. B'konsegwenza għarek l-insulin spike inti kollok ħabtit mur torot. Bis-sourdough dik il-problema ma teżistix. Mela, l-ewwel mistoqsija minn ħabtana Chris Sellul, can't wait for this one. He was the tutor of my thesis and I don't know how many times a 20-minute review would turn into an hour conversation. A true scholar and gentleman. Dik mhux mistoqsija, ma toċ. Ma, mistoqsija li miss. Kenneth Cremona would really look forward to see his thoughts on the conduct of the current government. Qed jistaqsi Kenneth Cremona. Sewa. Ma, Kristallul, għandek memorja tiegħu? Għandi memorja tiegħu hija. Għandek memorja tiegħu xarhom 10, miftuħ. Żmien qed jgħaddi, kultant qed nitlef dik Però l-bieraħ għandi ħafna ritratti tal-istudenti u għamilthom f'album il-bieraħ
kombinazzjoni. U għat tistan tellaħom fuq il-Facebook, ġili tellajt, ħalli jaraw kif kienu jidru qabel. Ma kelli kontat tajjeb ma l-istudenti, kienu. Naqbad anki noħroġ nikol magħhom jien ġifieri. Ma mhux kollha sajda mill-istess. Il-klassi tkunu differenti wkoll, tifhem, ma kelli kuntatt tajjeb magħhom. U l-Kris tiftakru? Għandek mara dak huwa wieħed mill-Patreons il-gbar, champion dak. Għax aħna għandna ġerarkija tal-Patreons, insomma. U qiegħed fiċ-ċett ta' Champions of Legend jikkontribwixxi ħafna. Kenneth Cremona nistaqsi. We'd really look forward to see his thoughts on the conduct of the current government. Sewa, il-current government huwa kważi mid-2013 sal-lum, għal-kemm kien hemm elezzjoni tinbidli, nistgħu ngħidu dawn. Hemm ħafna elementi li wieħed ġifieri jgħid li jiena ma kontx nistennihom ħajseħħu fi żmieni. Bħal iż-żwieġ ċivili aw il-civil unions, iż-żwieġ, l-adozzjoni mill-gays. Jiena ma kontx nemmen li dawk iseħħu fi żmieni. Għandek ukoll ħafna affarijiet li saru soċjali, il-pensjonijiet tan-nies ġifieri huma iktar darba l-pensjoni kellha tkun isa ħaresaqlek għal-mikrofon. 2/3 tal-minimum wage hija iktar minn hekk illum, ġifieri. Hemm ħafna affarijiet li saru qed isiru. Ovvjament hemm dawk in-nuqqasijiet l-oħra li huma parti kważi strutturali fis-sistema Maltija. Tajjeb. U li bis-saħħa pereżempju tal-Awditur Ġenerali, aħna qegħdin ikollna iktar skoperta u jimbuttaw biex il-gvern isir trasparenti. Jiena li forsi ngħid ukoll li ċertu riformi ma kenniex bżonn jgħidulna l-Venice Commission, ma kenniex bżonn jgħidulna ħadd li wara di 100 sena esperjenza ta' politika tagħna konna kapaċi ngħiduhom aħna u nagħmluhom aħna biex inbidlu governanza. Imma għadna problemi strutturali fis-sistema politika tagħna u l-gvernijiet tagħna għalhekk jiena kont tat 87 għadd l-elezzjoni ma tfisser xejn. Nirridu nippreparaw biex l-affarijiet jinbidlu wara l-elezzjoni. Għaliex? Għax l-istituzzjonijiet jinbidlu bil-mod wisq Malta. U allura teqpa' tagħti l-lok għal dawk in-nuqqasijiet tal-gvernijiet Maltin. U allura il-gvern preżenti waqt li jagħmel ħafna xogħol ħalla lilu nnifsu miftuħ għal attakki u għal sitwazzjonijiet li ma jagħmlulux tajjeb la f'Malta barra minn Malta. Ġifieri anke di fatt sapru fil-grey listing u tal-affarijiet kollha. Hemmhekk fejn aħna naħseb il-gvern l-sib tiegħi jien huwa li jekk jattakka dawk l-affarijiet li huma ħażina strutturalment, imma tinkludi wkoll li jibdew diskussjoni fuq is-sistema elettorali jiena nemmen bija ma naħseb li għatta biżejjed aw ġew. Naħseb wasal il-messaġġ. Tifhem. Nistgħu nindirizzawhom. Imma jekk ma jkunx hemm dik ir-rieda u jiena nemmen l-iktar il-leadership juri ruħu. Meta anki tieħu head-on daw l-affarijiet. Fil-passat ċertu żviluppi ma jkunx isiru kieku leaderships ma kienux anki bil-biża li tilfu l-elezzjoni jitlu għalihom. Sewwa. Hawn nuqqas ta' patriottiżmu taħseb? Il-patriottiżmu hija kelma stramba fl-opinjoni tiegħi. Jiena ngħid il-patriotta huwa anki dak li ma jħammitx. Klassi politika, meta tqis nies bħal Borx Oliviero Mintov, taħseb li kienu iktar patriotti mill-klassi politika li għandna llum? Jien naħseb li il-mexxejja Maltin huma kollha f'dak is-sens patriottiċi. Tkun verament stramba kieku aħna tneleġġu nies li mhumiex patriotti. Turi noqqas minħabba anke kif qed tgħid l-istituzzjonijiet kif huma sara, hemm inċentiv li inti tkun opportunist. U mbagħad forsi tu lesser level li tkun narcissist. Li jkun l-inċentiv li waslek biex inti. Illum ħabba l-medja kif inhi wkoll toħloq da difetti. Inkollu rdu nidru, kull ma nagħmlu rdu nidru u ngħidu. M'hemm xejn. Allura għalhekk narċistiċi, sirna narċistiċi għax kollox idu ntella u da.
fuq il-social media u rridu nuru uċ daħqan. Infatti, mal-mara ngħidilha ir-reklami kollha kulħadd jidaq, kulħadd kuntent u x'inhu l-prodott. Jew xi sitwazzjoni. Imma fir-realtà il-gvern għandu support kbir għax għamel ħafna affarijiet li kellhom bżonn isiru f'Malta. Għandu wkoll problema minħabba affarijiet li ma kellhomx isiru. Tweġġek dik il-ħaġa li let's face it, huwa partit li inti. Tweġġani dejjem hu. Tweġġani taħt kull ċirkustanza jien bħala Malti, tweġġani taħt kull ċirkustanza. Ma nistax ngħid li taħda gvern ma tweġġanix ukoll. Mżgħol tweġġani. Anzi, pjuttost tweġġani naqra iktar għaliex ħafna jsesuni fuq ix-xelluk. U jiena ovvjament ix-xewqa tiegħi hija li dawk l-affarijiet li jorbtu ma' sewwa l-ġustizzja soċjali u dar affarijiet ikunu dejjem fuq quddiem. U anki minn żmien twil jiena dejjem gergirt fuq li aħna pajjiż bla riżorsi naħlu l-flus. Tajjeb narmu ħafna flus. Jiena ku kelli nkun jien nagħmel iktar ekonomija f'ħafna affarijiet jiena. Illum imma tħanna f'sistema. L-istudenti kont ngħidilhom u għadha tottallum ġifieri li meta tismgħu l-aħbarijiet żommu calculator. Ġi taħt il-gvern li ħod għadha l-gvern se tagħmel għadi. Għajdejjem jgħidulek se nagħmlu dal-proġett jiswa daqshekk miljuni. U kieku tisma' toddhom f'kull aħbarijiet. Naħseb il-ħaqsom sabiħa jiena ta' miljuni. Allura. Kważi għedwa bikburija, mux kważi għedwa bikburija. B'investiment ta' 15 miljun. Isma nista' nagħmlu 10 dijax dawk il-5 ta' romna Kif kont nikkritika l-oħrajn li għamlu dik, nista' nikkritika anki dal-gvern li għamel stess ħaġa. U l-flus multant jintefqu minn dak il-bżonn li jintefqu dak il-flus kollha. Infatti, sa ċertu punt, morna minn biex ngħidu hekk kemm kien stinġimentov. U ma' żmien morna fl-estrem ieħor. Il-flus mhumiex problema kważi. Tefhem waqt li Mintov kien jara li l-kaxxa ta' Malta hija soda li għandna riservi biex il-lira Maltija tkun b'saħħitha u daw hekk jista' jesaġera kien ġieli, kien jesaġera biex da, all right. Morna fin-naħa l-oħra li kollox hu hekk xu xejn mhu xejn. Ma, u fuq dik il-nota, profs, Pirotta, vera nirringrazzjak tal-ħin tiegħek, tal-ġenerosità tiegħek. Għax jiena wettek tnej, jiena differenti fil-klassi politika nżomma kemm taf kien. Inkomplu? Dak xejdu. Ma da, professor, mela ħabib tal-istudenti fit-tex fejn jistajn u jinkoraġġik mhux jaqtaqalb dak li jkun insegwih żgur. U dawk huma l-mistoqsijiet, lega, għara ta' minnhom kollha għadna. Mela, għadna kollox. Mela, grazzi l-kull minn segwa għal-lejla, mort partikolari, grazzi ħafna l-professor Pirotta. Vera ħadd pjaċir li sirt nafek, nittama li l-esperienza tiegħek naf li kienet qabel l-itwal intervista ta' ħajtek. Kif kienet l-esperienza? Kienet. Samurnu kalmanta u kamumilla. Namillek rok ukoll qabel ma tmur. Grazie immensament. Jekk tixtiequ li da xorta ta' taħdit li aħna nsibuhom vera importanti biex ta' fl-aħħar ma tkellimniex fuq l-identità Maltija ma naqbdu għal darbora. Jekk tixtiequ li da xogħol li aħna qed nagħmlu biex forsi niskopru aħna l-Maltin minn aħna xi sawwarna fejn konna fejn sejrin. Nibdew norjentaw b'xi mod ruħna lil hemm il-paradigma li issa ma dix taqdina. Patreon.com/Joel Mallia sabiex tkunu tistgħu tkunu parti minn din il-familja li tiżgura li l-proġett ikompli. Patreon.com/Joel Mallia. Grazzi tal-segwetu, għal darba grazzi profs. Grazzi tal-istedina. Il-lejl tajjeb. Mela, tlaqna?